Mela, nselmilkom, illum għanna program iħor li rigwardja it-trattat, dak tal-ħu, fuq il-pandemiji futuri, mi għandi il-Dr. Ragonesi, il-Edwin Vassallo u l-Alexander Dakita. Illum kulħadd ħanajdu hekk ħajħol il-wol tiegħu, għandna l-Edwin ħajitkellem fuq minn dat triti mill-lat politiku, il-Dr. Ragonesi minnaħa legali, jena niprofa niddereġi il-program u batanna l-kellimi jisu fidejk il-kellimi Dakita rigward dan li qed isir. Għal-inizjattiva. Malta fissem il-poplu. Eżatt. U insomma niprofa nħaddem l-istudio kollox minn hawnhekk illum. Mela, għanibdew mill-ewwel ntilqu għal soda mill-ewwel, għandna xiftit filmati, għan tal-laħħom, l-ewwel li ħanibda b'dak li ġara, dak li qed jingħad insomma fuq it-Times, hawnhekk qed narawha, mhux ħafna ħin, imma ħalli nispjegaw daqsxejn x'inhu jiġri, hawnhekk kien hawn fact check rigward petitions li kien petition partikolari illi kienet online. U dina qed jgħidu li hija falsa il-Times, dina mhix organizzata minn ħadd li qiegħda ġew, ħanejdu hekk, u fil-firma tagħna wkoll għandha raġun it-Times li hija fake. Fake hija falsa, l-aħbar hija falsa. Forsi it-Times qiegħda tagħmel dat tip ta' aħna hawnhekk kienet il-mikrofonu forsi Dr. Ragonesi, aħna ċekkjajna u nafu min ukoll għamel din il-petizzjoni, għan talla din il-petizzjoni, għawnek, mela, u għadin tarawa fuq l-screen ta'kom, u din il-petizzjoni fija 187 firem li hija started by Robert, insomma, u da effeqet jgħid li fil-31 ta' Ottubru il-pajjiżi iridu jinformaw il-ħu bażikament jekk hux se jitlu jew le f'dan it-trattat. Il-fema tiegħi mawx għandha raġun it-Times hija fake news. Ġedni fl-ewwel programm jiena u Dakita illi fl-aħħar ta' Ottubru ma kien ħajsir xejn, però xtaqna jiena iktar qed nara l-fatt illi dawn qed jagħmlu għaġeb għal mitfirma bażikament fuq petizzjoni li hija fake, però qisu qed qajjem Għalfejn qabdu ma' dik. għalfejn qabdu ma' din. Rridu nispjegaw x'inhu l-fake tagħha. Jekk hux it-time ħanajlek ħaduha jew is-suġġett. sfortunatament ma kinux jafu s-suġġett sew għax fl-aħħar ta' Ottubru se jagħla deċiżjoni ta' time scales li l-ħu se jnaqqashom bin-nofs. Ġifieri meta ngħid time scale qed nipprova nispjega li jagħtu ħin partikolari lill-gvernijiet tad-dinja kollha meta jagħmlu amendments fil-futur biex jiddeċidu malajr fej fl-antik kien Biex hemm 18 jgħadlu. months naqshom bin-nofs. ħajaġlu iktar il-proċess tal-konsultazzjoni. L-ideja biex jekk ikun hemm xi pandemic ma jkunx hemm delays naħseb jiena, ma jiena nara daqsxejn logħba fiha di. But at the end of the day, fehmu illi se jagħlaq oġġett u panikjaw. That's the whole something. Eżatt. Imma fil-realtà, il-gvernijiet suppost għandhom jagħmlu reaction fuq għadi tal-end of October, tal-time scales biss. Il-Times ġivi mandax taqsam xejn. Xejn mal-amendi. Eżatti, però il-Times kada raġun, mux intuwa raġun ukoll, però l-iktar li qed tallanna il-mistoqsija. Le, għax ifimni, tajt għandek jkollok raġun jew ma jkollokx raġun. Naħan l-qorti nħobbu ngħidu li meta tieħu l-ħalfa li tgħid il-verità kollha xeħli fil-verità. Inti jekk inti għandek suġġetti li qed jisħon. Inti trid tara eżattament x'inhuma l-issues, tidħol daqsxejn fid-dettall. Sfortunatament min għamel il-petition ma ħaġ fil-dettall u għamel żbalji. Imma min qed jagħmel il-fact checking jipprova jidħol fid-dettall biex jara x'inhuma l-issues. Mhux jaqbad ma' xi ħadd li forsi jagħmel xi żball u jgħid tara għax imbagħad il-pubbliku jgħid mela m'hemm xejn
allarmanti. Ekku. Jekk inti bħala fact checker ma tarax eżattament x'huma l-issues u għalhekk ħanitlu fihom illum Eżatti. biex ngħidu iva fuq dil ħaġa żgħira illi semmu f'dal-petition u fil-fatt ma marret imkien 180 firma. Ekku. Iva, għamlu żbalji, imma żgur li hemm issues. Ħanibdew nitlu fihom illum. Illa għaliex biex inkunu ċari għan-nies, dik il-petition li kien fija l-iżbal huwa fuq dik li huwa schedule ta' żmien. Eżatt. Bravo. Fuq li huwa schedule ta' żmien. So- Mhux il-kontenut ta' x'kienu qegħdin jgħidu. Eżatti. Il-kontenut tal-petition satak huwa minnu. Imma huwa it-terminu ta' żmien. Jiġifieri dak qishom qegħdin jgħidu sma' Malta sa telab fil-World Cup. Imma qegħdin jgħidu id-data tal-logħba hija ħażina, mhux imma qed nagħti eżempju totalment differenti. Imma d-data li fih huwa ħażina, l-allarm fuq id-data Data. ta' meta sar tagħlaq ngħidu hekk bħala It-tal- suġġett. Ma jfissirx imma li l-kontenut tagħha mhuwiex Validu. validu. Huwa ġeneralizzat fil-petition u meta tiġġeneralizza huwa faċli illi xi ħadd jaqbad miegħek u jgħid isma' hekk u hekk. Aħna issa ħanitlu fid-dettall Ekku. u mbagħad il-nies jistgħu jaraw orajt mela x'kienet jiġi imsemmi fil-petizzjoni għandu xi lok x'jaqsam għax issa nistgħu nitlu Għandu x'jaqsam. partikolaritajiet. Appuntu. Għandu x'jaqsam. Dawn Għax jekk id-dettalji. inaqsu time scale, il-emendi tal-205 jonqos bin-nofs. Il-gvern ikollu ċans jiddibatti Iva. ġor parlament. Daqshekk għandu x'jaqsam, u daqshekk huwa importanti. Iva, imma jien qed ngħidlek għandu Sewa. x'jaqsam meta pereżempju jgħid illi ħajaffettwa is-sovranità tal-pajjiżi u għalhekk jaffettwa is-saħħa tal-Kostituzzjoni, għalhekk ħanissaħ nitlu Eżatt. fiha dik. Kollu sa. Tajjeb. Issa, ngħaddu naqalbu minn fuq din tat-Times tal-petition u mmorru għas-suġġett li jmiss. Mela. Hawnhekk għandna l-agreement li qed tgħid li qed jinbotta permettu li ftitex. Li qed tgħid fuq dan niżel mill-World Health Organization ġifieri tistgħu sibu l-link anki waqt fuq il-video li ntallaw li huwa nafsa li huwa xandira diretta. Hawnhekk qed naraw li l-gvernijiet qed jagħmlu progress rigward biex jaqblu fuq l-emendi li tkellimna fid-darba l-oħra fuq l-International Health Regulations ta' 2005. Ġifieri bħalissa kif qedna l-aħħar darba hemm żewġ proġetti għaddejjin. L-International Health Regulations u liħor li huwa it-trattat fuq il-pandemiji futuri. Huwa Dak li qed jissejja Eżatt. pandemic Pandemic Treaty. Eżatt. Li għajdulu CA+. CA+. Jiġifieri huma żewġ dokumenti totalment differenti. Ekku. U għandhom żewġ dati differenti ta' konsultazzjoni. L-elu fl-istess ġurnata u il-ċans li l-gvern jista' jiddebatti fuq huwa differenti. L-ewwel waħda huwa 10 months u t-tieni waħda huwa 8. Jiġifieri immaġina li dawn huma żewġ proġetti qudiem il-mepa. bravo. Ħaniftehmu. Okay. Għan-nies. Wieħed huwa proġett fuq binja. Liħor proġett fuq binja, żewġ kontratti differenti, żewġ proġetti, il-data ta' konsultazzjoni pubblika fuq wieħed ta' tiftaħ u tagħlaq, issa qegħdin jippruvaw iqasruha Bravo. fuq Ħantallaħ jilek fil-on screen. Prosit. Fil-waqt li fuq il-proġett liħor, id-data hija iktar miftuħa. Miftuħa. Però huma żewġ kontratti, żewġ Għax it-tieni proġetti waħda differenti. tiġi diskussa fil-Parlament. Li qed naraw Kull hemmhekk. tip ta' triti Għax il-Parlament. huwa trattat ġdid, Ejja, proġett eżatt, ġdid. eżatt. U liħor se jidħlu emendi. Issa Kien tiġa mibni jew se jidħol sanctioning. il-biża Kieku tagħna kellu inxabħu Eżatt. ma' proġett diħel il-meba. Biex jifmu Il-biża n-nisa. tagħna huwa l-ewwel waħda għax diġà mod di triti. Ekku. Allura meta tagħmel amendments m'għandek bżonn il-Parlament. Il-Parlament irid jiċċaqlaq imma biex jisma' Nitkellmu fuq. dan huwa Ekku. l-pont. Dan huwa l-pont. Mela, biex namlu ċara, ħantallaw fuq l-screen, u mek qed tara wara International Health Regulations, fuq, u għandkom ieħor New Pandemic Treaty, CA+. Taħt. Dawn huma żewġ proġetti in parallel, tajjeb jekk taraw fl-aħħar. Għandek ħaġa importanti biex ninsija, is-simple majority, dik li ħatgħaddi
fuq International Health Regulations u hemmhekk kull m'għandhom bżonn il-50+1. Issa l-aħħar darba daga ta' għalinna illi da jista' jiġi firmat once illi f'Mejju, ġifieri l-Assembleja 77 li ġejja u hemmhekk imbagħad jew jiffirmah jew inkella għandu 10 xhur sakemm il-gvern jiddeċiedi jekk jażlux jew le. Jekk għalkemm ma jiffirmax, xorta b'mod awtomatiku jgħaddi. U jgħaddi jfisser ikun jorbot. Żgur. Legalment. Ikun jorbot. Issa hawnhekk huwa importanti minnaħa l-aspett politiku għandu għalik Edwin dalwaqt fuq dawn l-10 xhur u mbagħad għandna taħt New Pandemic Treaty CA+ li għandu bżonn 2/3 tal-pajjiżi issa fil-ħu fiħdan il-ħu mhux maġġoranza sempliċi għal raġuni li dan mhux emenda imma huwa Trattat ġdid. Proġett ġdid. Eżatti. U dan skont laqna dagata qed jiġi diskuss il-Parlament jew inkella jiġi diskuss fil-pajjiż. U għandna 18 xahar sakemm jiġi diskuss. Jekk ma niddiskutux u ma jsir xejn b'mod awtomatiku jgħaddi wkoll. Issa hawnhekk ngħaddi għalik Edwin. Ovvjament di ħaġa politika u x'taħseb inti jekk għandu jiġi diskuss jew le. Mela, kif konna qegħdin ngħidu, rridu nkunu attenti li ma nitfixklux dwar dan. Dan huwa soġġett politiku. Ekku. Politiku għax jitratta policy, kuntratt, ftehim li tiġà qiegħed invigore, tiġà jeżisti, jissejjaħ it-trattat tal-2005 mela l-Parlament kien tiġà qabel miegħu fuq kif għadda fl-2005 oriġinalment u issa il-pajjiżi flimkien mad-WHO qegħdin jippruvaw idaħħlu emendi li huma sostanzjalment importanti ħafna li jiġu diskussi għax huma emendi li se jbidlu ta' taħt fuq ngħidu bil-Malti sempliċi, bil-Malti komplikat radikalment it-trattat tal-2005. Trattat li diġà ngħidu li jeżistu u hemm 300 emenda u dan huwa trattat li fl-aħħar mill-aħħar jirregola l-attività tal-World Health Organization, l-organizzazzjoni dinija tal-United Nations li fejn sa issa dan it-trattat allura jorbot lil gvernijiet tal-pajjiżi kollha involuti jagħti s-saħħa u dawn il-pajjiżi jagħtuha s-saħħa biex il-WHO tkun kumitat konsultattiv jiltaqgħu u jikkonsultaw flimkien u jieħdu deċiżjonijiet konsultattivi bl-Ingliż mhumiex binding ma jorbtux lil pajjiżi lil gvernijiet, il-gvernijiet jibqgħu sovrani. Imma jista' jkun hemm it-tendenza għadna ma nafux għax s'issa m'hemmx il-qbil jew inkella l-emendi għadhom dieħlin, imma li jista' jkun dawn it-tip ta' emendi li sa jidħlu f'dan it-trattat li diġà huwa fis-seħħ tal-2005 jispiċċaw jorbtu idejn il-gvernijiet skont finalment kif se jkun maqbul li jsir. Il-Malti jgħid aħseb fil-ħażin ħadd tajjeb ma jonqos. Fil-politika jiena tallimt u fil-ħajja li fl-aħħar mill-aħħar kollox huwa ifisser responsabilità. U r-responsabilità il-Parlament irid jarfaħħa. Issa għandna periklu. Għandna periklu li jew il-Parlament jiżloq, jabdika, ifarfar. Tlet kelmiet li jfisslu l-istess imma qed ngħidhom ħalli aħna niftehmu. Li jiddiskuti dawn l-emendi fuq minn 300 emenda fil-Parlament bl-iskuża jew bir-raġuni legalment valida illa għaliex dan m'għandniex bżonn niddiskutuh fil-Parlament għax dan it-trattat tiġà ddiskutejnieh u ffirmajnieh għax kien għadda fl-2005. Imma fl-aħħar mill-aħħar
dan it-trattat, dan il-kontratt li sa jinbidel tal-2005 kif dawn is-sinjuri esperti iktar minni f'dan is-suġġett jistgħu jgħidu iktar il-qoddim, ħajolqotna ħafna bħala nies, bħala poplu. Dottor Alexander, jolqotna bħala nies. Nitlu fid-dettallu. Fiex nitlu fid-dettall nibdew nindonaw. Imma l-qofol ta' minnu fil-politika, l-establishment politiku tagħna, il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista, il-Partit Laburista fil-gvern u l-Partit Nazzjonalista fl-oppożizzjoni, jekk missa jiddiskutu dawn l-emendi u Dr. Fern, il-Ministru, l-Viċi Prim Ministru, illum il-ġurnata se jkun imdaħħal ukoll fil-WHO huwa l-Ministru tas-Saħħa. Bl-iskuża jew bir-raġuni li dan huwa dokument li tiġa ġa ratifikat fl-2005. M'għandniex għaxiex niddiskutu fil-Parlament l-emendi, u allura kważi naqblu ma dak li kollha qegħdin jgħidu jew issa il-pajjiżi fejn qegħdin jitolbu l-emendi. U nħallu l-ħaddieħor jiddeċiedi għalina. Hekk? U dak ikun ifisser li aħna l-Parlament Malti jekk ma jiddiskutihx l-ewwel punt. Ikun qiegħed ifarfar mir-responsabilità li għandu li jiddiskutih fisimna il-poplu. It-tieni, il-Parlament jiena ngħidu l-establishment politiku bil-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista, ikun qiegħed jafda lil pajjiżi li qegħdin idaħħlu l-emendi jew jitolbu l-emendi li aħna noqdu fuq l-emendi li qegħdin jitolbu huma. U ċoe nabdikaw infarfru mir-responsabilità tagħna li donnu din l-biċċa xogħol qatt ma għamilnija ma nisperaw ma nagħmluhiex issa. Li dak li għandu x'jaqsam mal-poplu tagħna ma nitrattawx. U dik ikun att ta' irresponsabilità politika kbira. It-tielet li rridu nżommu f'moħħna hija il-periklu ta' dawn it-tip ta' trattati li għadu iridu jibdew jidru fuq diversi livelli fid-dinja politika. It-trattati li jispiċċaw huwa trend ġdid fil-politika dinija l-lum il-ġurnata fejn ftit nies jisa teorija tal-elitisti. Il-ftit nies irridu jiddominaw fuq il-kwantità tan-nies. Il-ftit nies li jħossuhom b'saħħithom irridu li jibdew jiggvernaw huma fuq il-kwantità tal-poplu. Ħanaqra din u mbagħad inkompli nispjega. Imma biex dan li qed ngħid infissru aħjar, ħanikwota mid-dokument tal-Papa Franġisku, il-Papa preżenti, fl-enċiklika Fratelli Tutti, ħanispjega dan x'qed jgħid u mbagħad inkomplu nispjegaw iktar qudiem wara li jitkellmu sħabi. Din il-kultura taqgħet lid-dinja, jiġifieri l-kultura, dan it-tip ta' politika li jiġbor flimkien konċetti ta' politika li tikmanda d-dinja, jisu gvern wieħed dinji f'diversi oqsma differenti, taqgħet id-dinja ma tifret il-persuni ta' nazzjonijiet. Għax is-soċjetà globalizzata tressaqna qrib xulxin, iżda ma tagħmilniex aħwa. Dejjem qed insibu ruħna iżjed waħedna f'dinja tal-massa, f'dinja kbira ta' ħafna nies ta' ħafna pajjiżi li tipprivileġġja l-interess individwali u ddajjef id-dimensjoni komunitarja. Iddajjef id-dimensjoni tal-komunità Maltija, iddajjef id-dimensjoni tal-komunità Taljana, iddajjef id-dimensjoni tal-komunità Spanjola. Għax se jibda jkollok gvern ximkien fuq li jikmanda lil dawn il-komunitajiet. Pjuttost qed jolew is-swieq fejn il-persuni jiżvolġu ir-rwol ta' konsumaturi u spettaturi. Id-dinja politika l-ġdida donnek tittamilna li jenna n-nies, we the people, li jenna n-nies, spettaturi u konsumaturi, sempliċement niklu u naraw, imma mhux niddeċiedu u naħsbu aħna wkoll. L-avvanz ta' dan il-globalizmu moralment jiffavorixxi l-identità ta' minnu l-iktar b'saħħtu u kapaċi jipproteġi lilu nnifsu.
Imma tfittex kif ħaxxejjen iġġib fix-xejn l-identità tar-reġjuni li żjed dajfa u foqra u tagħmilhom iżjed vulnerabbli u dipendenti. B'dan il-mod il-politika u dan li qegħdin nitkellmu dwaru huwa suġġett politiku li se nkomplu nitkellmu dwaru. X'qed jiġri fid-WHO, għada pitada x'qed jiġri fl-Unjoni Ewropea, għada pitada x'jista' jkun qed jiġri fil-United Nations u fuq smoħra differenti. Ida jifoqra u tagħmilhom iktar vulnerabbli u dipendenti lilna bħala nies. B'dan il-mod il-politika qed iddajjef dejjem iżjed il-qudiem il-poteri ekonomiċi transnazzjonali, jiġifieri il-poteri ekonomiċi u soċjali tal-pajjiż individwali li japplikaw u mbagħad dawn li qegħdin jikkmandaw issa l-gvernijiet li qegħdin jipprovdu lid-WHO biex iġibuha gvern assolut ta' ħafna pajjiżi involuti, il-prinċipju, il-fred u irbaħ. Dan inkompli niddiskutih issa iktar il-qoddim, imma l-aħħar mill-aħħar u nagħlaq b'dal punt li rridu nkunu attenti. Aħna bħala nies, bħala bnedmin, għandna drittijiet ċivili tagħna, għandna drittijiet morali tagħna, għandna drittijiet tagħna bħala bnedmin. U dan it-tip ta' trattat, l-ewwel ħaġa li jista' jagħmel dawn it-tip ta' drittijiet fundamentali jista' jkun qed iġibhom fix-xejn. Iġib id-drittijiet fundamentali tagħna n-nies fix-xejn biex iġib id-dritt supremazija ġdida, joħloq gvern ġdid, joħloq awtorità ġdida fuq gvernijiet oħra, fuq il-pajjiżi kollettivament, bl-iskuża li jekk ikun hemm pandemija, jkun hemm xi marda, gvern issa assolut ikbar minn kulħadd jieħu over. U din hija l-periklu rridu nitkellmu fuqhom, ma dan hemm periklu oħrajn. Ġifieri, Edwin, naturalment inti qed taqbel li ikun hemm diskussjoni fil-Parlament. Jekk ma jkunx hemm diskussjoni fil-Parlament ifisser li żewġ partiti li jagħmlu l-Parlament dak li hu qegħdin ifarfru mir-responsabilità, jiżolqu mir-responsabilità u jiżbaljaw moralment quddiem il-poplu ma jerfgħux ir-responsabilità tagħhom. U naħseb aħna naqblu kulħadd illi għandu qed nagħmlu dawn il-programmi propri biex isir biex in-nies ikunu jafu x'responsabilità għandhom il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista fil-Parlament u ħadd ma tiġi ġurnata u jgħid ħadd ma tkellem fuq ix-xandir fuq l-istat fuq it-television tal-istat tal-poplu xandira bħal din mhux qed issir. Imma grazzi għal dan l-istazzjon u dawn sħabna esperti f'dan il-qasam qed issir. Ekku, ġifieri ħanajt ħaġa li tidej jaqni fuq il-kliem li attint l-ewwel nett prosit spiegajt is-sitwazzjoni ċar daqs il-kristall kif inju fej sejrin. Jien li xtieq nagħmel forsi biex niħħajjajt daqsxejn iktar fuq li attinti li qed jinkwetani ħafna. In-nies qed jaħsbu li l-ħu ħarġu daw il-emendamenti ġodda. Is-suġġerimenti ċe. Ma fir-realtà fis-sena ta' 2022 ta' Mejju fil-Health Wealth Organization fil-75th edition ipproponew pajjiżi daw id-drafts il-ġodda u għaddhom lill-WHO biex il-WHO mbagħad jagħmlu distribution tagħhom biex tiġi diskussa. Fir-realtà huma pajjiżi li jirrekomandaw daw il-kambjamenti kollha u hemm 307 amendments. Parti minn daw il-pajjiżi li jiddeċidu jagħmlu daw l-amendi bejn hemm ħafna hemm xi bejn wieħed u ieħor xi 54 countries. Sorry, għan intervik. Nitkellmu fuq dokument tal-International Health Regulations. Jikunu ċar. U mux it-trattat il-Pandemic Treaty. Dik importanti. Mux ta' CA+. Dik ninsowa. Għanna ċans. Importanti xin nisma appuntu trinti speċifikati. International Health Regulations. U meta Edwin kienet jitkellem ukoll illi l-Parlament jidħol fid-detallu jara xem mux memx.
anki fuq l-International Health Regulations, mhux il-Pandemic Treaty biss, il-parlamentari jridu jiddiskutu dak. Għax il-qofol qiegħed hemmhekk. Kif ovvjament ħan nispjega. Infatti qegħdin tallaw kull darba on screen palma tiraw in-nies biex jaraw li dawn huma ġast proġetti differenti. Issa jien fejt id-dejjaqni huwa da. Il-European Union daħluna parti minn dal-regulations fit-2022. L-inizjattiva biex jinbidlu il-regulations. Ġifi il-Parlament suppost diġà jafu bihom il-modifikazzjoni. Imma jien ngħidlek ma jafu xejn. Imma dak li qed jien huwa l-periklu li dan il-pajjiż qiegħed fih. Jiġifieri. Meta aħna dħalna fl-Unjoni Ewropea u jiena dak iż-żmien kont fil-gvern u nafx kienu d-diskussjonijiet. Il-sabiħ tal-prinċipju tal-Unjoni Ewropea kien id-deċentralizzazzjoni. Kien il-prinċipju tas-sussidjarjetà. Tiftakru? Biex nidħlu fl-Unjoni Ewropea, tant tkellemna fuq id-deċentralizzazzjoni u s-sussidjarjetà. X'ifissru id-deċentralizzazzjoni? Id-deċentralizzazzjoni ġifieri ma niċċentralizzawx. Ma jkunniex kollox ċentralizzat. Ma nikmandax kollox jien. Imma jikmandaw in-nies. U jikmandaw in-nies. Id-deċiżjonijiet jittieħdu l-eqreb fejn in-nies l-iktar li jimpurtom. U bdejna nagħmlu l-kunsilli lokali. Għax il-prinċipju tal-Ewropa kien is-sussidjarjetà. Jiġifieri id-deċiżjoni, id-dritt tad-deċiżjoni għandu jkun mifrux qalb in-nies. Dak kien meta konna dieħlin fl-Unjoni Ewropea. U dak kienet l-Unjoni Ewropea ta' dak iż-żmien. Eżatt. Illum l-Unjoni Ewropea bħalma tbiddilt jien għax kelli ftit iktar xahar dak iż-żmien millum, tbidlet il-ħsieb tal-Unjoni Ewropea. L-Unjoni Ewropea minflok qegħdin immorru biex insaħħu id-deċentralizzazzjoni, qegħdin niċċentralizzaw. Minflok insaħħu is-sussidjarjetà, qegħdin inneħħu s-sussidjarjetà. Inneħħu l-importanza tan-nies, we the people. Aħna n-nies. Aħna l-poplu. Il-poplu qegħdin inwarbuhom. L-importanza tat-teħid tad-deċiżjonijiet tan-nies jitwarbu u niċċentralizzaw. U fejn qabel konna ngħidu l-Ewropa għandha tippermetti li l-iktar deċiżjonijiet li jorbtu lin-nies għandhom jittieħdu fil-gvernijiet tan-nies u l-eqreb tan-nies. Illum qegħdin immorru għal din il-politika, trend differenti fil-politika dinija, ta' xi darba trid tgħaddi din. Imma bħalissa trend il-moda politika hija li jinħolqu dawn il-gruppi b'saħħithom ta' negozjanti kbar b'saħħithom li mhumiex eletti imkien, imma jixprunaw l-imħuħ politiċi ta' kemmu tajjeb jekk niċċentralizzaw. U l-Unjoni Ewropea miexja biex issir il-gvern tal-Ewropa. U titfem ma taqblux għajduli. Femma taqblux għajduli. U titfi l-importanza tal-gvernijiet nazzjonali, ħanajdilhom hekk. Fattet jużaw il-kalma equity l-lum il-ġurnata. Imma dik l-ugwaljanza, dik l-equity li tfisser ekwità, ugwaljanza, anka fil-liġijiet ta' Malta, iżjed ma nipprovaw ndaħlu liġijiet għall-ugwaljanza. Iżjed qegħdin noħolqu diżugwaljanza. Iżjed ma nipprovaw noħolqu liġi allura qegħdin. U hemm il-ħna fl-Unjoni Ewropea. Mbagħad nitkellmu fuq human rights. Hemm il-ħna fl-Unjoni Ewropea li pereżempju mhux sa naqbis fuqha il-Green Deal. Li kulħadd bil-fors irid ikun favur l-abort. Li bil-fors kulħadd irid ikun favur ir-rule of law. Ma xi tfisser din ir-rule of law ta' kif iridu huma. U din hija l-periklu li qed jitkellem fuq anke l-Papa u qed nikkwota l-Papa biex jekk nitkellem jien jista' jkun hawn xi ħadd jgħid wed nfassallhom billi qed jgħid imma dak li qed jitkellem il-Papa fuq dak li huwa moralment ħażin. Dak li jiffavorixxi l-ftit nies u jdajjef il-kumplament tan-nies huwa moralment ħażin. U l-Gvern Malti fl-Unjoni Ewropea għandu jkun b'saħħtu biżżejjed li jqumu jgħid imma din jien ma naqbilx jekk iridu nħarsu lilna in-nies tagħna, we the people, in-nies, il-poplu tagħna. Issa jien xtaqt forsi Rudolf juhu over hawnhekk fuq dil-punt li semmejt. Peress li l-European Union jagħmlu daw il-rekomandazzjonijiet u daħlu Malta fihom. Inħoss li suppost il-Parlament tagħna suppost kien jaf bihom.
kif l-ebda mill-parlament, ħadd mill-parlament kien jaf fuq dawn l-amendi. Id-domanda tiegħi huwa da. Jekk tiġa jafu xem, se niddiskutu issa, jew tiġa għamlu għafatta li maħnis se niddiskutu għax kienu jafu x'kienu l-amendi. L-ewwel net forsi nidġeneralizza, ovvjament ġeneralizzazzjonijiet huma mhumiex taqsek preċiżi, imma naħseb ħadd ma twilet il-bieraħ u nafu illi ħafna drabi deċiżjonijiet isiru qabel ma jkun hemm il-forum skont il-liġi, jkun hemm xi awtorità li ħajkollha xi meeting biex tiddeċidi, konsultazzjoni pubblika, eċetera. U d-deċiżjoni tkun diġà ttieħdet, ġifieri din nafuha f'ħafna aspetti tal-politika, sija Malta kif ukoll barra. Ġifieri din diġà hija problema. Anki jekk tiġi diskussa f'dan l-istadju ma jfissirx li diġà li m'hemmx diġà deċiżjoni li ttieħdet. Allura tibda tgħid mal-għalfej qed tiġi diskussa apertament. Biex taparsi inti qed iżżejt fil-magni tad-demokrazija, imma effettivament id-deċiżjonijiet ikunu diġà saru minn xi mkien, ġifieri bħala general introduction. Issa biex nasal għal dal-każ speċifiku, fil-fatt ir-riżultanna u għalhekk ma nafux kemm daħlu fiha, kemm ipparteċipaw il-Gvern Malti, min qed jirrappreżenta il-Gvern Malti. Għax inti semmejt il-ħera, importanti. Iva, appuntu, għax hemm żewġ affarijiet, għax sfortunatament anki l-medja ma semmit xejn Alla jbierek għaw Malta. Fit-2020 ħarġu meta kellhom il-World Health Summit ta' Ottubru tal-2020. Il-World Health Summit kienet il-kummissarju, il-president tal-kummissjoni van der Leyen ħarġet bl-idea illi jkun hemm a European Health Union. Għaliex? Għax rridu illi titwaqqaf awtorità ġdida ġewwa l-Ewropa li tissejjaħ the Health Emergency Preparedness and Response Authority. In short, tiġi HERA, H-E-R-A. U rridet qalet speċifikament illi aħna rridu illi nwaqfu nistabbilixxu a European Health Union. Di mhix safej. Diġiet mit-trattat, it-trattati kien hemm xi 3-4 trattati fundamentali tal-Unjoni Ewropea. Toħroġ minn waħda minn dawn, ġifieri jew ħarġet minn ras van der Leyen. Minn moħħ van der Leyen. Ma dawn mhux suppost jivvotaw għalija. Ġifieri, u f'sena Alla jbierek twaqfet. Għax di ġiet il-lonċjata, ġifieri il-health. 2020. Ġiet il-lonċjata u ma ħarġu biha bl-idea fil-World Health Summit ta' Ottubru 2020. F'Settembru, 15 ta' Settembru tal-2021, laqqas sena wara, il-lonċjawa. Il-lonċjawa. Għalek daħnuna fl-iskora. Appuntu, ġifieri aħna din ngħidu mhux biss hemm il-problema li hemm l-International Health Regulations taħt l-umbrella tal-WHO, imma hemm ukoll l-awtorità taħt l-umbrella tal-Unjoni Ewropea illi ħatibda tiddetta il-policies tas-saħħa fuq livell Ewropew. Fuq livell Ewropej, mentri suppost skont it-trattati tal-Ewropa, is-saħħa kienet suppost tibqa' taħt ir-remit tal-pajjiżi. Allura kif qal tajjeb Edwin, qabel kenna l-idea ta' devolution of power. U issa hemm il-concentration of power, anki t-trattati stess tal-Unjoni Ewropea qalu is-saħħa tibqa' ir-remit tal-pajjiżi. Issa dawruha għall-oppost, bil-kontra. Jiġifieri x'in tiġi tara mbagħad illi kien hemm inizjattiva minn ċerti pajjiżi, inkluż l-Unjoni Ewropea, li jagħmlu
dawn il-proposti għall-emendi tal-World l-International Health Regulations, l-inizjattiva ġejja mill-EU. Iġiri, jekk qed tiġi mill-EU, allura qed tiġi minn Malta wkoll. Jekk Malta kienet koxxenti għal di, ġifieri. Dik id-domanda. Ma nafux. Misna nagħmlu parlament. Appuntu, iridu jiċċarawha. Għaliex il-fatt li l-Ewropa issa ħadel, ġifieri Brussell biex niftehmu min-naħa ta' Brussell, waqfet di l-awtorità u l-awtorità ovvjament daħlet fid-dettall biex toħroġ dawn l-emendi, mela l-emendi ħerġin isek qed tgħid minn Malta wkoll. Issa tafx jew ma tafx, dik ħaġa oħra, imma teknikament qed joħorġu anke minn Malta bħala membru tal-Unjoni Ewropea. U l-oħrajn jekk tippermetti li dak id-dokument min huma illi kienu huma qegħdin jipproponu dawn il-300 aktar minn 300 emenda. Min huma daw? Australia, Bosnia Herzegovina, Colombia, European Union and its members, Japan, Monaco, Republic of Korea, United Kingdom of Britain, Northern Ireland, and United States. Issa, ma ngħidx li kollha kienu dawk il-pajjiżi illi aħna nidentifikaw bħala imperi. Kulħadd jaf illi kien hemm mijiet ta' snin le meta kien hemm ħafna nies, ħafna pajjiżi kolonialisti kif konna aħna. U dawk l-imperi li kienu għedin jiddettaw. Ġiviri, kombinazzjoni illi ħafna minn dawn l-Istati Uniti, United Kingdom, l-Australia, u l-European Union, ġiviri il-pajizi kollha tal-Europa li ovvjament dara kemm kien hemm imperi Ewropej fil-modi. Ġiviri, il-pajizi l-oħra tal-Amerika tisfel, l-Afrika kollha jisom daw f'daqqa waħda sabu di ma' wiċċhom. Dik id-dokument mbagħad tmur għand il-President tal-WHO u jagħmel redistribution ma' pajjiżi kollha. Biex huma jagħtu il-feedback. Għandhom 4 months biex jagħmlu feedback. Eżatt. Imma l-inizjattiva minn daw. Issa, jekk ħan nitkellmu fuq hemmx skont dawn il-proposti proposti li hemm li huma inkwetanti, dik l-ewwel ħaġa ovvjament. Il-qofol. Problema kostituzzjonali, dik il-problema li għandna. Li tista' anki twassal għal problema anki kostituzzjonali. Problemi kostituzzjonali? Issa. Għas naħseb li hemm. At this point, sekonda. Triti mhux suppost għandek. Le. Suppost triti għandit. Sekonda, iva, ma ġiet marbula. Imma tninkwetaw għax mħabba dan allora il-problema lejn sa jbidlu dak li ftemna fuq. U issa kun għandek kontratt li huwa fis-seħ, imma sa tbidlu totalment. Il-problemi huma illi meta pajjiż jiffirma u jirratifika trattat, ovvjament qed jintrabat. Mela, kwalunkwe triti illi jiġi firmat għandu l-obbligi. Jiġifieri jekk ħajjiġi xi ħadd tal-fact checking u jgħid għax di mhix ħataffettwa l-indipendenza tal-pajjiż, laqqas biss qed jaf x'inhu jgħid. Għax kull darba tiffirma trattat, inti ħajkollu ħadd intrabat. Jekk inti ħadd tiffirma kuntratt sottomess. Jekk inti tmur u tixtri dar u tiffirma kuntratt biex tieħolhom mal-bank, binti x'qed tintrabat? Tissottometti lilek għar-regolamenti tal-bank. Ovvja. Mhux bil-fors, kwalunkwe kuntratt. X'inhu huwa trattat? Trattat huwa kuntratt bejn pajjiżi. Dak hu mhix affarijiet komplikati. Tajb ħażin ħadd intrabat. Ħadd intrabat b'xi mod, mela diġà nafu illi fil-każ famuż issa li għandna tal-kriżi tal-Covid li għalija kienet l-ikbar frodi naħseb fl-istorja medika tad-dinja. 9/11. Biex inxebħu magħha. Hija ma kriżi mhux kriżi għalija l-akbar kriżi ma kienx kriżi ta' virus u mhix ħanot nidħol fija sal-Mart u mhux Mart. L-ikbar kriżi li kellna kienet il-kriżi ta' demokrazija. Għaliex
tafu illi kriżi ta' dritt kawza. ta' ċaħda ta' drittijiet fundamentali. Eżatt, għax il-parti kbira ta' demokrazija hija fil-fatt id-drittijiet fundamentali. Għax inti għandek tlet prinċipi, 4 prinċipi bażilari fid-demokrazija, għandek il-bilanċ tal-poter. Min qiegħed fil-poter jiġi elett mill-poplu u il-drittijiet umani, drittijiet fundamentali. Jekk inti għandek waħda minn dawk neqsin, ma assista tgħid li għandek demokrazija, dawk huma l-pilastri. Right of self-determination ukoll. Eżatt. Mela x'inhija il-problema ta' dawn it-trattati? Jekk inti tara xiridu iwasslu pereżempju jekk naraw l-International Health Regulations, dan id-dokument. Meta għaddin nitkellmu fuq il-Kostituzzjoni ta' Malta, diġà kellna problema tafu illi għandna kawża kostituzzjonali għaddejja li qed tiċċallenġja il-mertu, il-possibilità, il-fatt illi l-gvern għamel lockdown u ħareġ ħafna regolamenti illi qegħdin ngħidu kienu jaffettwaw id-drittijiet. Għaliex huma qegħdin jgħidu mhux il-każ illi ikkalpestajna id-drittijiet għax aħna imxejna skont il-saħħa, il-laqlat tas-saħħa pubblika u minn hemm stajna niddikjaraw emerġenza u aħna iddikjarajna emerġenza minħabba l-pandemic illi ġi ddikjarata mill-ħu, mela minn hemm ġejja, il-ħu ta' minn hemm trid tara x'inhu ħireġ minn ħalq il-ħuta u x'għamlu daw. Jiġifieri iddikjaraw emerġenza. U mbagħad fil-qorti qegħdin jgħidu għax iddikjarajna l-emerġenza għax ġi ddikjarata pandemija. Imma il-liġi tas-saħħa pubblika ma tgħidlekx li inti tiddikjara emerġenza għax xi ħadd barra minn Malta jgħidlek li hemm pandemija. Problema kbir. Għax il-liġi tgħidlek jekk hemm epidemija ġewwa Malta. Dik qatt ma ġiet ddikjarata illi kien hemm epidemija ġewwa Malta. Mela ma mxewx skont il-proċeduri legali Ta' pajjiżna. ta' pajjiżna stess u ma ħasbu illi peress illi lat tas-saħħa pubblika ittihom id-dritt lill-Superintendent tas-saħħa pubblika illi tiddikjara emerġenza. Ħasbu li kienu covered, li kienu koperti, mu veru xejn. Għax il-Kostituzzjoni stess tgħidlek illi hemm ċerti proċeduri illi inti trid tissegwi f'każ illi inti ħadd tiddikjara emerġenza. Mela inti għandek żewġ liġijiet, il-liġi tas-saħħa li tgħidlek isma' f'dawn il-każijiet tista' tiddikjara emerġenza. Imma mbagħad jekk ħadd tiddikjara emerġenza, trid tara l-Kostituzzjoni xi tgħidlek u tagħmilha skont il-Kostituzzjoni u din m'għamluhiex u għalhekk għamilna kawża. Għatti darba kien hemm xi ġimagħtejn jidilli xek ta' emerġenza. Le, l-istat emerġenza minn għalija xi 3 xhur sa' Ġunju. Kien perjodu wieħed. Periodu wieħed ta' 3 xhur. Imma xorta ma segwawx il-proċeduri skont il-Kostituzzjoni. Mela, għaliex hija importanti għad-diskussjoni tal-lum? Għaliex il-fatt illi dak iż-żmien qalu illi imxew fuq ir-rekomandazzjoni tal-ħu li ir-rekomandazzjoni tal-ħu ma kienux illi jintrab mhumiex obbligatorji, tassattivi obbligatorji. U xorta waħda qishom bajnejhom magħluqin marru jiġru biex isegwu l-ħu. Aħseb wara kemm ħajkonna problema jekk dawn ħajjeġgħu jitbidlu u jiġu iktar watertight. U għal xi qegħdin insemmu. L-iktar ħaġa naħseb li nistgħu nibdu Article 1, l-ewwel artiklu. Dejjem nitkellmu International Health Regulations biex nifhem, mhux il-Pandemic Treaty. Nsemmuh kull darba. Importanti. Tal-2005. Ħarġan tal-ewwel l-iskrin. Xiridu jneħħu.
daw l-imbirkin pajjiżi inkluż l-Unjoni Ewropea, iġifieri inkluż Malta. Inkluż Malta. Tafu ma tafx, ma nafux. Illi hawnhekk artiklu wieħed jgħidlek standing recommendation l-artiklu wieħed definitions, id-definizzjonijiet, għax liġijiet hekk dejjem tibda bid-definizzjonijiet. Id-definizzjoni ta' standing recommendation mid-2005 għal da ifisser non-binding advice issued by WHO for specific ongoing public health risks pursuant to Article 16 regarding appropriate health measures for routine periodic application needed to prevent or reduce international spread of disease. Xiridu jibidlu? Il-kelma standing perikoluża. Inneħħu il-klim non-binding. Għamlu standing. Standing tfisser bil-forsa. Le, standing recommendation huwa qed jagħtik id-definition tal-klim standing recommendation. Ġifieri jiena il-ħu. U ngħidlek isma' jiena qed noħroġ standing recommendation. Għax jiena iddikjirajt pandemija. Issa ħa noħroġ standing recommendation. U huma jridu itajru iqaċtu il-klim non-binding bħala parti mid-definizzjoni ta' standing recommendation. Ġennata gwida. Iġifieri standing recommendation mhijiex recommendation. Għax huma jriduha li tiġi hekk. Standing recommendation means advice issued, but non-binding qed jitlaq. Kanċellawa. Għalfej, ma sorry ta' advice, jekk inti għandek il-kelma advice, veru, jiena nifhimha. Inti forsi tifhimha u forsi nifhmuha mod differenti. Allura, x'għamlu fit-2005 biex tkun ċarissima, qalu isma' l-advice huwa non-binding. Non-binding. Malfejn trid tittajjara sorita. Ma tafx tfisser dik Rudolf. Inti mela iddeċidejt bħala pajjiż li tagħti l-awtorità tiegħek lil-ħu biex jgħidlek għamelek. U inti bħala pajjiż trid taċċetta li jgħidlek il-ħu indirettament għax kontroversja krejna. Ġifieri gvernijiet ħajatu l-poteri lil-ħu. Ek tiġi Biex toqbel bastun huma management. Tindokra. Ħana l-oraj ġifieri. Imma il-problema li konna din anki nitkellmu fuq qabel ma bdejna l-programm, il-problema ta' dak li jissejħu bl-Ingliż the totalitarian tiptoe. Iġifieri biex inti tipprova dejjem tirbaħ iktar poter, timxi bil-mod il-mod. U mhux taqbad u tgħid tisma' għandi il-poter kollu f'idejja u tibda ftit minn hawn, tisraq ftit minn hemm. Iġifieri, jekk ħajġ inneħħu dawn il-kelmtej non-binding, għalfejn? Bliema intenzjoni non-binding. Qed jagħmel il-liġi qed tagħmilha ċara, l-advice huwa non-binding. Għalfejn iridu jtajruha? Għax issa l-argument tagħhom x'inhu? Ħajkun le, imma xorta baqgħet hemm advice, il-kelma advice huwa advice. U iva, ma sorry ta' da Imma fil-Konstituzzjoni tagħna tgħidlek ma noħdux advice minn barranin. ċaru tonda. Ġiet nirġgħu niksru l-Konstituzzjoni. Sekond, ma bat niġu nerġgħu għal dawn it-trattati. Għax jekk inti ħadkun marbut għax qed tifirma trattat, inti trid tgħid marbut li min ħajjiġi avvantaġġat jekk inti ħadd tiġi marbut. Ħajjiġi avvantaġġat il-poplu jew ħajjiġi żvantaġġat. Ħantikom eżempju, immaġina qed tifirma it-trattat wieħed mill-konvenzjonijiet ta' Ġinevra fuq il-liġijiet ta' gwerra. Ħalli per eżempju ma tistax taqbad titfa' bombi fuq ċivil, fuq sptarijiet, forsi ta' programm ieħor. Dan huwa illegali. Dan huwa hemm il-pina tal-mewt biex niftehmu. Jekk inti taqbad u toqtol iċ-ċivil, in-nies ir-residenti, meta inti qiegħed ġo gwerra, dak huwa a war crime. Jiġifieri dik hija jekk inti tintrabat favur in-nies. Qed tintrabat hija ħaġa tajba. Jekk inti għandek trattat ieħor kontra il-biological weapons u tiffirma illi inti ma tistax tagħmel użu jew le ma tistax eżatt ikollok il-laboratorji u tibda tagħmel riċerka fuq biological weapons li jinkludi gain of function. Ma tistax. Mela inti qed tipproteġi il-poplu. Jekk ikollok pajjiżi
kombinazzjoni l-Ukrajina, per eżempju, mhux suġġett tal-lum, li ma firmatx dan tat-trattat tal-biological weapons huwa xi ħaġa mhux favur il-poplu. Għax dak it-trattat qiegħed hemm biex jipprova jipproteġi l-poplu. Jekk għandek trattat ieħor konvenzjoni tad-drittijiet tal-pazjent qed jiffavorixxi. Mela dawk huma mhumiex problemi, imma x'għandnaw. Hawnhekk m'għandekx trattat illi qed jiffavorixxi l-individwi. Għax jekk inti forsi tista' tella dak illi u rejtna dawk l-erba. Għalhekk jisemmu l-kelma equity, għax equity ma jiffavorixxix l-individwi, l-equity jiffavorixxi pajjiżi jew entity. U fimni l-kelma equity hija vaga. Dik il-problema. Iridu jagħmluha vagi, għalhekk neħħu il-kliem non-binding ħalli tiġi advice biss, dik hemm advice mhux obbligatorju, imma tiġi iktar vaga. Imma hawnhekk kif qed jgħid Dottor Ragonesi hawnhekk l-argument huwa jekk ħajkun favur il-poplu huwa tajjeb il-Kostituzzjoni, però jekk ħajkun ħażin, allura ħajkun kontra Kostituzzjoni. Għalhekk trid tara kwalunkwe trattat illi ħajġi firmat mill-pajjiż qed jiġbed lejn il-poplu bħal meta jkollok it-trattat. Għalhekk irridu d-diskussjoni, skużani Dr. Ragonesi, għalhekk irridu d-diskussjoni u għandna bżonn id-diskussjoni fil-Parlament. Issa kif qal tajjeb Dr. Ragonesi ftit ilu, għal imma kollox jista' jkun diġà ġie deċiż. U bil-Parlament kif inhu nifhmu li l-maġġoranza tirbaħ u l-minoranza titlef. Imma jista' jkun hemm żewġ ċirkostanzi, jew il-vot tal-maġġoranza jiffavorixxi l-emendi u jgħid dawk għaddew bl-oppożizzjoni ma taqbilx. Imma dak ifisser kien hemm dibattitu xi ħadd kien favur u xi ħadd kien kontra. Jista' jkun hemm id-dibattitu u tnej li huma jaqblu. Qegħdin niftehmu li jiffavorixxu dawn l-emendi. Jista' jkun hemm id-dibattitu u tnej li huma ma jaqblux u jgħidu aħna ħanoħna nebatu l-emendi tagħna. Jalla jsir hekk. Jalla jsir hekk. Imma l-ħaġa li tista' ssir jekk Malta bħala pajjiż naqgħu fit-tentazzjoni ta' kelma goffa illa iżmu tal-barrani. U nissottomettu. Ta' min kellu l-imperi tarġa. Imma ejja nsejħulu l-barrani illa li huma il-kbir. Il-kbir tista' tkun l-Unjoni Ewropea f'dik ċirkostanza. Il-kbir jista' jkunu dawn in-nies. United Nations. In-nies li huma b'saħħithom li qegħdin jikkmandaw u jżommu l-Unjoni Ewropea jisom puppet on a string. Għax illum għandek imprendituri gbar ta' mux noqdu minn bġummu f'moħna xaħat f'Malta, xo kontrattur. Illum għandek nista saħħa tremenda li narġanajt mumiex eletti imma kważi spiċċaw jikmandaw l-politiċi. U il-politiċi tal-pajjiżi saru. Huma il-puppets, il-pupi li qegħdin jitmexxew minn dawn in-nies. Imma huma n-nies li qegħdin jitilfu il-vulnerabbli kif qed jitkellem u kwotajt il-Papa li dat tip ta' globalizzazzjoni qed tispiċċa lill-vulnerabbli. Ġibu xejn. Lin-nies qed toħloqhom u tagħmilhom biss konsumaturi u spettaturi. Imma mhux qed tagħmilhom attivi, mhux qed iġibhom attivi. Fil-fatt fuq din nistgħu naslu għal problema kbira fl-artiklu 3 fuq prinċipji. Konna din nitkellmu fuq it-trattati favur in-nies. Jekk għandek trattat il-konvenzjoni fuq il-pazjent, fuq id-drittijiet tal-pazjent, dak huwa favorevoli ħafna. Dik il-konvenzjoni titkellem ukoll fuq id-dritt illi jażel l-individwu x'tip ta' mediċini, x'tip ta' kura, irid u affarijiet oħra. Alla jbierek wara dawn l-istin kollha di ma ġietx ratifikata mill-Parlament Malti. Ma ġietx ratifikata. Għalfejn? Dan it-trattat fuq id-drittijiet tal-pazjent il-Gvern Malti oġbu illi ma jiffirmax. Ma jaqbilx miegħu. Ma jirratifikax għax huma l-ewwel jiffirmaw meta jkun hemm il-konferenza. Nuża l-kelma jiffirmaw. Iva. U mbagħad imorru lura
wara li jkun iffirmaw u mbagħad għandek ċans inti bħala pajjiż li għaddim il-Parlament biex jiġi biex tiġi ratifikat. liġi tal-pajjiż. Biex jiġi ratifikat. Da qatt ma ġie ratifikat fuq il-drittijiet tal-pazjent. Imma x'qegħdin naraw fuq dan l-International Health Regulations? Artiklu 3 kien sissa sal-lum għax għadu hekk in vigore, the implementation of these regulations mid-2005 hekk kien ara shall be with full respect for the dignity, human rights and fundamental freedoms of persons. Dal-klim għaxtuħ. Għaxtuħ, ġifiri, inklus Malta għadin nejdu. Fil-2005 jaf li ġej. Le, Issa, jridu għaxtuħ. Dan il-klim. Fil-2005 kienet hemm. Il-2005 kienet hemm. Ġifiri għada hemm għax għadin vigore. U l-emmendi jidħlu. Jridu għaxtuħ. Li joħodlok ksib id-drittijiet tiegħek. Mela mhux tal-li aħna pala Maltin ma ġietx ratifikata l-konvenzjoni fuq id-drittijiet tal-pazjenti tal-li issa ħajmorru jiġru ibidlu da u da kif qegħdin ngħidu sa fejna fuq aħna il-Ministru jista' jaqbad u jiffirmu u m'hemmx għalfejn jgħaddi mill-Parlament. Jekk il-Parlament ma jeżiġix u jgħidu isma' stop, le, għax inti għandek. Il-Prim Ministru jtiwaqfu. Appuntu, u tajdlu le, qabel ma tiffirma int ħanaraw xemm mhux m'hemmx. Ġifieri, da jista' jaqbad u jiġi firmat mill-Ministru. Ġifieri ħajtajru the implementation of these regulations shall be with full respect for dignity, human rights, dika ħadd titlaq. U għallaj bierek il-konvenzjoni tal-rights of patients laqżit. Konsiderat. Mela, hemm problema ta'. Issa mhix problema Sib. konstituzzjonali dik. Nifhimha jiena. Issa naslu għalija. Imma forsi jekk inti it-tella tal-Rio Times huma semmoha ukoll u għalhekk qed isemmu għalhekk il-Times of Malta li ma naħsibx li għamlet għamlet il-homework il-Rio Times. Għalhekk qed tniżel fil-raba minn għalija jew it-tielet. Din hija Rio Times ta' minn ngħidu Rio Times hija il-gazzetta rinomata fil-Brażil. Tieni jew tielet paġna. U hawnhekk għammarru. U toqgħod attent ukoll tara minnu dak li qed jikteb l-alternative narratives. Jiġifieri xi ħadd qed jikteb dak l-artiklu. It-Times ġabitu dik it-tip ta' aġenzija li qed tikteb dak l-artiklu għax mhux miktub lokalment u tittara min huma dawk in-nies li qegħdin jikbu dak l-artiklu u tkun taf għaxiex qed jinkiteb dak l-artiklu. Dan biex ngħidu kollox dan huwa l-ju ta' 2022, ġifieri s-sena l-oħra, però huwa mbagħad ġie diskuss mit-trattat fil-Assembleja 76, ġifieri dan qabel. Nizza. Kompli naqra. Awek, mela, the whose would be treated, nizzel kem dawk huma, dawk l-amsa. Whose would be treaty powers. Mela, ħan nirreferu dan l-istadju, it-tielet waħda, the who would decide. Le, sekond li man, quarantine. Per eżempju, il-raba waħda, the authority to determine which medications are safe and who develops them. L-autorità hija WHO, mhux il-gvern tal-pajjiż, mhux l-awtorità tas-saħħa f'Malta. U għara t-tielet waħda xi tgħidlek. The who would decide how to prevent or treat the disease. Yet again, they could deny doctors the ability to treat patients how they would like. Tara kif di titħol ma di. Żgur, għalhekk qed jgħidlek. U tinfess fuq il-libertà tat-tabib. Jiġifieri t-tabib lokali, it-tobba tagħna, l-awtorità tas-saħħa tagħna. Se jispiċċa. Tispiċċa li trid tkun qed tobdi lil din l-awtorità. Jiġifieri meta dan it-trattat tal-2005 jerġa' jiġi emendat minn hawn ftit xhur oħra. Aħna ma nitkellmu xejn dwaru. Ngħidu li aħna tiġa qegħdin naqblu dwaru għaliex aħna parti mill-Unjoni Ewropea u allura aħna bdikajna mir-responsabilità tagħna u ħallejna l-ħaddieħor jiddeċidi għalina jew aħna iddeċidejna flimkien mal-oħrajn. Sawax aħna ddeċidejna flimkien mal-oħrajn. Allura nkunu insejna minn aħna u naħseb hawnhekk allura rridu anke permezz ta' dan il-programm minn issa l-qoddim
Irridu nitkellmu. Aħna l-NGOs, intom l-autoritajiet, intom l-entitajiet li tħossu dritt u r-responsabilta li titkellmu u jiena magħkom, irridu nżommu l-gvern u l-oppożizzjoni moralment responsabbli. Aħna ktibna. Li tiddeċidi fisem in-nies għal ġid tan-nies u għaw jidħol il-prinċipju fundamentali tad-dinjità tal-persuna. U mhux moralment, anke legalment. Iva, Għax huma għandhom l-obbligu. dak li huwa moralment huwa legalment. Imma fl-istess ħin ukoll il-ġid komuni. Ekku. Għax hawn għandek il-ġid komuni qed jintrifes. U dan idu noqogħdu attenti għax l-ewwel għedna l-ebda gazzetta. Aħna Malta qegħdin f'sitwazzjoni tikka ambigwa b'kalma goffa. Imma f'sitwazzjoni strampa u perikoluża fi kliem ieħor sempliċi ta'. Illum sirt ninduna kemm id-dritt fundamentali tal-bniedem tal-libertà huwa kuljum meddet u imxekkel. Aħna l-libertà tagħna. Inti liberu sakemm dak li tgħid jaqbel ma dak li qed jgħid l-establishment politiku ta'. Eżatti. Il-gazzetti tagħna jobdu l-establishment politiku. Min tista' ssib din id-diskussjoni u għalla ħares mawx stazzjon bħal dan din id-diskussjoni sakemm xi ħadd ma jgħalqinniex ħalqna legalment b'xi liġi tal-ugwaljanza jew tal-hate speech, imma aħna U għalem sejrin da, għax l-Europa stess qed tipprova tfassal politika biex tala Ma fil-realtà meta taqra dak il-emendi u hija parti mill-emendi illi l-medja ma tistax tkun libera. Permetti li, jiġifieri, ejja x'responsabilta għandna li nitkellmu man-nies ta' aħna li qegħdin nagħmlu l-politika ta' veru fuq dan il-programm ta' ħaddieħor qiegħed. Illum fil-Parlament Malti, iż-żewġ partiti huma l-istess u mhux joqgħdu jgħidulna li mhumiex l-istess, imma kamlu lilhom infushom l-istess għax huma żewġ partiti loġika waħda liberali. Tlifna l-oppożizzjoni konservattiva sejħilha li trid. Imma llum għandna l-politika tal-folla. Għaliex mhumiex jitkellmu fuq din? Għax jitkellmu fuq dak li titkellem il-folla. U x'jiġi deċiż mill-politika hija l-loġika ta' Ponzju Pilatu. Pilatu ħad deċiżjoni fuq joqtolx il-Kristu, mhux fuq x'inhu tajjeb jew ħażin skontu, mar qoddim il-folla xi triduni nagħmel. U wara jekk il-gvern u l-oppożizzjoni f'Malta bħalissa mhumiex isegwu dik il-loġika. Qabel ma jisimgħu xi ħadd mill-folla titkellem, ma jitkellmux u ma jiddeċidux. Parentesi żgħira, il-gvern iddeċida qabel il-budget fuq il-minimum wage. Parra mis-soġġett għal kollox. Imma il-folla qed titkellem fuq il-minimum wage, ittieħed id-deċiżjoni fuq il-minimum wage. Il-folla tiddeċidi issa veru. Allura mhux hekk tajjeb li l-politika titkellem fuq x'inhi tajt il-folla, però m'għandniex politika li tiddeċiedi fuq il-valur ta' x'inhu tajjeb u ħażin. Kif jaqblilha l-politika tuża l-folla. Tuża l-folla. U fil-politika ma baqgħniex jekk ma taqblux miegħi niddiskutu, imma jdu li jew maħniex naqblu. M'għandniex iktar politika ta' konvinzjoni, ta' twemmin ċar, tajjeb jew ħażin. Imma sar għandna politika ta' konvenjenza. Jaqbel li naqbel mal-folla, għax meta nwarbu l-prinċipji ta' x'inhu sewwa, il-boxla ta' x'inhu sewwa, bħalma tista' tiftakar inti meta kellna politika fejn il-politiċi kienu jiddeċidu fuq x'inhu veru id-dinjità tal-persuna umana u x'inhu tajjeb għal ġid komuni. Illum xtejt il-folla biex nuża l-folla u kif qed jgħid il-Papa u qed ngħidlek biex insemmi awtorità li l-bniedem lil folla Maltija li n-nies ġibnihom konsumaturi biss u spettaturi mhumiex attivi fil-politika. Jiġifieri noqogħdu attenti dan huwa l-populiżmu ġdid li għandna li l-bniedem qed jintuża u jiġi mormi. Aw qed naqdik ara kemm jien miegħek. Imma biex nieħu l-vot fl-aħħar mill-aħħar mhux għax qed nagħmel dak li huwa sewwa. U aħna rridu noħorġu leħen il-folla. Biex il-folla titkellem. Il-folla tgħid qiegħda jien. Dan, Sinjura Gvern, Sinjura Oppożizzjoni.
Dan titkellem fismi u proteġini. Għax jekk il-folla missa titkellem dwaru, u missa tqum tajataw. Għandha bżonn. Sur gvern u senjur oppożizzjoni. Tkellmu fisimna u id-defendu. Sfortunatament, Edwin ħafna drabi jitkellmu fuq dak li jissejjaħ bread and butter issues. U affarijiet forsi iktar komplikati. Is-saħħa tan-nies għalhekk semmejna. Jiena l-lum ġejt mistieden u jdar-boħra nista' mankux. Imma jien bħala koordinatur tal-Moviment Solidarjetà l-lan tagħna huwa li nipproteġu u nippromovu l-valur tal-ħajja tal-familja u tal-libertà. B'dan li qed jiġrijaw il-valur tal-ħajja tal-familja u tal-libertà qed jiġu medda l-ħin kollu. Illa għaliex dak li għandna ta' il-valur tal-ħajja dan hu il-valur tal-ħajja li qegħdin inġibu ma tista' melax mediċini sa nużaw li jridu huma. Il-mediċini nixtgħu ngħidu ħaġa waħda. Wara kollox dan taf xemm wara kollox. Il-pjan li jissaw min jgħidlu forsi mhux veru jew huwa veru. Imma ta' kif erba' min-nies iridu jippruvaw jiddeċiedu il-popolazzjoni tad-dinja kemm tiżdied jew kemm tonqos. U meta joħolqu pandemiji li xi kultant jistgħu jkunu artifiċjali, dan huwa l-metodu ta' kif nibagħtu n-nies fil-qabar jew nibagħtu n-nies inħalluhom jgħixu. Di din hija l-perikol. U wara kemm hija ipokrizija għax m'intixet timxi fuq il-liġijiet l-iktar fondamentali tad-dinja. Jekk tara l-artiklu 1 tal-United Nations, għandek id-dritt to self-determination. Fejn huwa dritt to self-determination? Jekk ikun hemm erba' tiqtates li ħaj jiddeċidu illi ġo pajjiżek il-popolazzjoni trid tinżel. U minn għandek li għandek garanzija dak id-dritt fundamentali. Inti ħadd toqgħod tindaħalli. Iva, imma inti ħadd tindaħalli il-pajjiż tiegħi popolazzjoni ħajkolli. Għax tiġi tgħidli għax il-popolazzjoni tad-dinja hija kbira. Inti għara l-popolazzjoni ta' pajjiżek u popolazzjoni ta' pajjiżi ħalli fidejja. U mbagħad jiddet hekk trid tiddeċiedi. Semmi ħaġa waħda ħafna importanti x'intkom semmejtu li l-mediċina se tiġi imposta u x'tip ta' mediċina. Skont il-real time, sekretit. Eżatti, imma ħanerġa' nissostni hawnhekk. Allura l-sponsors li jisponsorjaw il-ħu min huma? Iva, dik oħra. Bill and Melinda Gates include Gavi, x'jagħmlu? Huma sponsors kbar tal-farmaceutika. Allura aħna qed nagħtu s-saħħa kif qed tajt inti Rudolf u Edwin, għandkom raġun, qed nagħtu s-saħħa l-bikkats biex jgħaddu mhux minn fuqna jiddeċidu se jagħmlu bina. L-negozjanti u mhux ovvja għandhom konflitt interess. Kif tista' inti tivvota jkollok il-poter jekk għandek konflitt interess? Jekk il-ħu hija ffinanzjata minn għalija xi 50%. 85% mill Bill Gates u Gavi. Mela allura ma tistax tgħid li hija indipendenti? Mhux ovvja li mhijiex indipendenti. Issa inti semmejt u saqsejtni fuq il-Kostituzzjoni kif ħatolqot il-Kostituzzjoni u fil-fatt anki dak li prova jagħmel dik il-petizzjoni ma tantx taħal biżer bit-tet tal-għamel żbalji, imma għandu punti validi għaliex il-problema hija parti essenzjali tal-Kostituzzjoni hija id-drittijiet fundamentali. Inti jekk ħadd tikser drittijiet fundamentali kif aħna din insostnu fil-kawża tagħna ġew miksura fl-aħħar allegata pandemija, il-problema hi illi fil-każ ta' kawża li tiċċallenġja, min jiċċallenġja l-iktar ħaġa li tista' tagħmel il-qorti tgħidlek isma' inti kellek raġun. Li jagħmlu dawk ir-regolamenti kissrulek il-drittijiet fundamentali u jiena ħad nikkompensak. Il-qorti għaw Malta m'għandha ebda poter, ebda dritt illi tħassarlek dik il-liġi li qiegħed tiddikjara hija kontra l-Kostituzzjoni. Dak fażolla li. Mela, u anki l-iktar naħseb ġurista l-akbar fost l-akbar li kellha Malta dawn l-aħħar snin, l-eks imħallef Giovanni Bonello kien daħal fiha fid-dettall għal din hija problema kbira. Għax kif tista' tgħid li għandek drittijiet fundamentali għall-Kostituzzjoni u mbagħad għandek escape clause enormi illi kull darba inti tikser bħala pajjiż aw bħala l-istat
tikser id-drittijiet fundamentali tan-nies jiġu kompensati dawk li ġew mill-qutin u mbagħad inti żżomm l-istess liġi sena wara l-oħra. Jiġifieri jiena stajt nagħmel kif għamilt kawża u kif għamilt inti għax aħna għadna il-maskri kienu qegħdin jaffettwaw drittijiet fundamentali tagħna tad-dinjità u li ma kienux ibbażati fuq ix-xjenza, allura jekk mhumiex ibbażati fuq ix-xjenza, mhumiex raġonevoli. Għax iridu jkunu proporzjonali. Il-miżuri ma kienux proporzjonali, jiena nista' nirbaħa u niġi kumpensat. Imma għada pitada jerġgħu jdaħħlu l-maskri, jerġgħu bil-penali, għamlu li jridu. U tista' tagħmel 1000 sena. Ma tistax tuqqaħħom mill-kodba mill-liġijiet ta' Malta. U issa problema. Il-każ kostituzzjonali jekk jgħaddi l-International Health Regulations. Kawża kostituzzjoni dejjem tista' tagħmilha, imma l-problema. Għax issa m'għandekx dawn il-regolamenti International Health Regulations. Darba jitlok il-regolamenti. Le, jekk jitri dawn ir-regolamenti, il-liġi suprema ta' Malta hija il-Kostituzzjoni. Ovvjament issa skont l-imħallef kif jara, imma jekk l-imħallef jara illi inti xorta waħda anki b'dawn il-regolamenti l-ġodda ksirt id-drittijiet fundamentali tal-bniedem, allora jista' jgħidlek le dik hija illegali. Xorta waħda. Dik hija l-problema. Dik hija l-problema dejjem għall-individwu li jagħmel il-kawża, min ma jagħmilx kawża. Jiġi kalpestat. Il-gvern jista' meta jidħlu dawn l-emendi tal-2005 jitlu kif huma. U ikun hemm problema legali mal-Kostituzzjoni, dawn l-emendi tal-2005 jgħaddihom bliġi li huma il-fuq mill-Kostituzzjoni u jaqblu żewġ partijiet it-tnejn flimkien. Iva, sa ċertu punt, imma mhux dejjem xi ħaġa li tista' ssir. Imma iva, il-fuq mill-Kostituzzjoni iva, imma mhux il-fuq mid-drittijiet fundamentali. Le. Dika ma jistawx. Dika ma jistawx. Jiġifieri, ovvjament drittijiet fundamentali huma parti. Imma dal-istess kontratt, dal-istess trattat tal-2005, jekk jibqa' sa jiġi emendat kif qed jiġi emendat, u l-pajjiżi inkluż dawk imsieħba fl-Unjoni Ewropea mhumiex se jitkellmu biex ma jħallux l-emendi jsiru kif qed jiġu maħsuba li jsiru. Allura effettivament l-emendi jekk jibqgħu sejrin kif huma, it-trattat tal-2005 sa jiġi emendat biex id-drittijiet fundamentali tal-bniedem f'każ li jkun hemm pandemija jiġu miċħuda. U jiġu miċħuda biex ir-regolamenti ikunu tassattivi imposti fuq kulħadd xorta. U mbagħad x'aqgħod tagħmel, kulħadd jagħmel kawża kostituzzjonali mhix ħassir. Ġifieri dik kważi samera. ħatġi, dak li sar fi żmien il-Covid. U jiena xtaqt nafas il-punt illi tant diġà. U hekk il-pajjiżi somma ħajfarfru fuq il-ħu biex il-ħu tieħu daw id-direttivi jew nkella daw. Iva, ma skont kif qal Edwin min qed jikkontrolla min qed jieħu deċiżjonijiet fil-pajjiżi hu għax hekk huma diġà din jiġu kontrollati minn x'interessi interessi tal-globalisti, ha. Allora għalihom mhumiex qegħdin jaraw l-interessi. Il-Covid bihom minn il-mediċina xtraw għamant minn jridu huma għax għamlu ftehim l-Unjoni Ewropea ma' kompani jridu huma. Ġifieri biħem ħajregolaw, kif qed nara jien ħajregolaw dak li jagħmlu biex issa ikun kollox. Ħajkollhom iktar saħħa illi jagħmlu dak li diġà għamlu 3 snin ilu. Ġifieri l-konklużjoni x'inhi? Diġà aħna inħraqna biha di. Jekk inħraqna diġà, inti ħażżid in-nar. Jekk diġà nħraqna. Ħażżit il-ferit. Jien kieku nistenna li dak l-emendi għandu jkun hemm emendi biex tara fej marna ħażin u ntejbuh. Il-problema jixintħalli għax issa nerġgħu naqgħu fuq it-trattat tal-Pandemic Treaty. Għalija laqqas biss għandhom ikollhom id-dritt jiddikjaraw pandemija. Għaliex l-ewwel net iridu illi il-direttur ġenerali jiddikjara, jiġi
Outsider. Xieġifieri jiġi da. Dik diġà. Persuna waħda, Dik solida. diġà kontra konstituzzjoni dik. Imma sekonda. 100%. Kif tista' inti tħalli deċiżjoni bħal dik fidejn persuna waħda? Barrani, barra minn pajjiż. Imma apparti li barrani, persuna waħda. Persuna waħda dak qed jiddettalek. Il-kelma dittaturjal, fejn minn fejn tiġi? Għax qed jiddettalek wieħed. Fejn hija d-demokrazija? Ta' mhux qed jgħidlek għax issa minna r-rapporti kollha. U skont ir-rapporti kollha hemm pandemija eċetera eċetera. Laqqas jista' jaqbad u jiddeċidi kif irid. Għax aħna nafu illi kien hemm ġewwa l-ħu illi ma ridux illi tiġi dikjarata pandemija u xorta ġiet iddikjarata, imma mbagħad nafu wkoll illi hawn min ried illi tiġi dikjarata. Anzi, ġi ħareġ pubblikament u qal da mhuwiex biex jiddikjarawha, jekk jogħġbok, da mhuwiex biex jiddikjarawha, u da minnu da. Dan huwa ħansibu il-paġna u l-isem tiegħu. Peter Piot. Peter Piot, Alla jbierek, nofsu Ingliż, nofsu Belġjan. Huwa xjentist mediku illi 3 snin ilu, he heavily criticized the delay in declaring the C-19 or COVID-19 a pandemic. U minu da? Senior fellow of the Senior fellow of the Bill and Melinda Gates Foundation. Wieħed. Tieni. Kwalifikat, żgur. Huwa jew kien. Bill Gates. 10 miljun fil-but. Issa, apparti, da tellaħ membru tal-EU Commission's Advisory Panel on COVID-19. Alla jbiri. Co-chaired by Ursula von der Leyen. Alla jbiri. Issa, apparti minn hekk, huwa Peter Piot, he co-chaired the high-level scientific panel at the May 2021 Global Health Summit li waslet għal dil-famuża Health Emergency Preparedness and Response Authority. U da qal, da mhuwiex biex jiddikjarawha. Iġifieri da li qiegħed imlaħħa qed jagħti il-pariri lill-Ewropa skontu. Mhux biss kien ġustifikat, misshom iddikjaraw. We are looking at dawn it-tip ta' nies. Dawn it-tip ta' nies. Għaddiet il-pandemija diversi anke tobba Maltin li qalu li l-pandemija kellha tiegħek. Ħafna qabel Tifhimni hemm employer wieħed huwa Bill u Melinda Gates Foundation. Employer wieħed hemm. Ma tistax. Għax tal-bniedem qed jagħmel dawn l-statements qed jippoġġuh postijiet importanti. U għalhekk ma tistax tagħti poter lid-direttur ġenerali tal-ħu jiddikjara pandemija. Għax jekk persuna u imini dil-persuna jew tiġi mixtrija minn xi ħadd, minn xi entità, kumpanija tal-vaċċini ikun min ikun. Jew ikun xi mażun. Għax il-mażunerija hija vasta. U skont il-mażunerija min qiegħed fuqek jekk jagħtik ordni trid tobdi. Għalhekk ordni tal-kavallieri ta' għaliex ordni. Mhux hekk? Għaliex Grammastru, għax il-Grammastru ġifieri, jekk dawn jagħtu istruzzjonijiet lid-direttur ġenerali li qiegħed forsi f'xi mażunerija u għandu instructions minn ximkien il-fuq minnu, ħajjaqbad u jiddikjara pandemija. Jew jirnexxielek tixtrieħ, jew teddih, immaġina, niġi anke suspett. Kif tista' tagħmel definizzjoni ta' suspett? Ma tagħmel sens. Però ħbibti qudiem da kollu. Għax iridu nispjega forsi ketti permenti li sekonda. Kompli dak. Biex niċċara x'inhu jgħid Alex, ma nafx fejn marret. Ximkien iridu jagħmlu t-tibdil fejn anki jekk hemm suspett illi jista' jinxteret il-marda, xorta jistgħu jimponulek
Suspett ta' xifri suspett. Sospett, fuq il-taxi semma rajnija. Iġifiri, għaddijo ix-xjenza, għaddijo rapporti, suspett biss. Suspett, jina għandi suspett Mario li ħat li xaħġa. Dak xinu? Għattajdli, sorry, ta' suspett. Għajdli bil-provi. Anka l-Article 6, removing the right of sovereign nations to oppose the declaration of health emergency within their jurisdiction. Jiġifieri hawnhekk l-ebda pajjiż m'għandu l-opportunità li jopponi d-dikjarazzjoni tal-emerġenza tas-saħħa fil-ġurisdizzjoni tiegħu. Irid ikun sottomess. Article 6. Unacceptable. Jiġifieri ma Għalhekk barra minn ma. jiena waqt li qed nisma'kom. Ħanuru video. Waqt li qed nisma'kom u nsir naf iktar fuq il-periklu ta' da kollu. Nibda ninduna. Illa li kif jgħidu bl-Ingliż, the proof of the pudding is in the eating, bil-Malti waqt il-prova kollox. Ir-responsabilità tal-politiċi tagħna. Ir-responsabilità tal-politiċi tagħna issa narawha lejna n-nies minn kif sa jġibu ruhom qudiem dawn l-emendi ta' dan it-trattat tal-2005. U sussegwentament qudiem it-trattat ieħor li għad irid jiġi diskuss. U jekk aħniex sa naqblu, jekk aħna issa noħorġu emendi. Perikoluż dak il-kontratt ukoll. Jew imma naqblu fuq dawn l-emendi. Jew inkella il-politiċi tagħna se jgħidu aħna m'għandniex iktar x'naqsmu. Issa sa imma tiqafx hemm għax aħna diġà firmajna il-konvenzjoni ta' drittijiet tal-pazjent u qatt ma ġiet ratifikata. Mela kif għandna ministru li ħajmur jippresjedi fil-WHO, il-General Council, General Assembly tal-World Health Organization. Et ħaj jippresjedi, et jiġi minn Malta u Malta laqqas biss ir-ratifikat dat-trattat. Ġifiri, kif għeddejtin, the proof of the pudding, jekk edin nafu illi dawn l-axħar 10 snin, 20 sena, jekk tal-movement lejn il-rimedji naturali, miljoni ta' nies bdew jaqbdu l-rotta. Mela dil-ġlieda li hija ġlieda finanzjara wkoll hija bejn dawk li għandhom kartell tal-mediċina aljopatika u l-vaċċini u drogi mediċini oħra. U jafu li l-iktar competition li għandhom fis-suq huma min qed jimxi fuq lejn it-triq ta' rimedji naturali. Iktar ma tkissirhom, iktar ħaddaħħal profitti fil-but. Jiġifieri għalhekk hija importanti illi n-nies għandhom il-għażla tal-mediċini. Jekk inti tneħħilhom l-għażla tal-mediċini din hija logħba kummerċjali biex inti tkisser u tfarrak il-competition tal-mediċini alliopatiċi u tal-vaċċini u minn. Ma rajna fenomenu ieħor li kellna il-vaċċin Russu ma ġiex approvat mill-Ewropa. Għax kien tajjeb, ma ġiex approvat. Biex tara l-interessi kummerċjali bil-Pfizer. Eżatt. U blokjaw. U inti bli Madrid. Studju għarriqa fuq il-Ivermectin. Le, ma apparti minn hekk ara kemm għamlu studji fażulli. Anki il-fatt li jużaw il-PCR test biex jgħidu lin-nies isma' inti infettat. Għax iktar ma jkollok in-numri, iktar qed tiġġustifika il-dikjarazzjoni tal-pandemija. Għax jekk inti tiddikjara pandemija u mbagħad għadha pitada ma jirriżulta xejn, għedlek mela raj ma nagħmel żball. Allura kif tista' tieħ dal-poter jiddikjaralek il-pandemija meta nafu issa mill-esperjenza tagħna illi użaw il-PCR test illi l-inventa tiegħu speċifikament għal li ma tista' qatt tużah għall-iskopijiet diagnostiċi. U hemm l-esperti daħħannihom anke fil-qorti kostituzzjoni li qalu din hija ridikolaġni illi tużah avolja għawek Malta stess anki sal-Ministru għal dan huwa gold standard. Gold standard. Laqqas biss għandek tuża. Apparti minn hekk. U qalu li għara kemm kien hemm nies infettati. Apparti minn hekk, ħafna pajjiżi fej
iddeċidew ibidlu dawn kif tajtaw il-proċeduri u qalu min jinstab infettat bil-Covid u miet. Niżlu fil-ċertifikati tal-mewt illi mietu bil-Covid. Li mietu Bil-Covid. minħabba l-Covid, ġifieri. Bil-Covid. Mux Li minħabba mietu- l-Covid. Għax l-impressjoni ġiet minħabba l-Covid. Le, għax Bil-Covid, il-Malt, bil-Malt, Bil-Malta tajt dalla bil, le, Mux bil-kwas sekonda, Covid kien. Sekonda, X'kawża? cause of, sekonda, bidluha il-proċedura, Bidluha. ħalli one of the causes of death, One of the causes of death. one of the causes of death kienet COVID. Mela, inti et state dawn in-nies kellhom COVID u mu veru xej, għax qatt ma kellek tuża il-PCR test. U mbagħad sopra korna bastonata qed tajt illi għax issa identifikajtu illi kellu l-COVID, avvolja miet heart attack jew xi ħaġa oħra ilu miskin wasal fl-aħħar ta' ħajtu, miet minħabba l-COVID. Ara kemm qed tara min-nies biex tiġġustifika. Ma kien Għalhekk ħsieb ma ta' tista' finanzjamenti fuq, għadiex għandi suspetta barra meta tagħmel dak id-dekjerazzjoni kienu jieħdu flus, il-hospitals. dik ukoll u lex inti tidħol fiha ma tispiċċax. Jiena kurjuż ħafna. Imma lek jiena lija mhux kustjoni illi noqogħdu attenti kif ħanemendaw. Sewa. Jiena lija iqaċtu il-possibilità illi qatt ikun hemm dikjarazzjoni ta' pandemija minħu. Għax issa sar, issa qisek għandek referee u battu il-referee illi mhux oġġettiv u goal li kien goal għallek mhux goal, offside għallek li mhux offside, ħaterġa' tqabdu. Il-problem huma ħaterġa' il-pajjiżi tqabdu. tal-World Cup ħanedu qed jagħtu l-poter lill-referi hawnhekk dik li għandna. Eżatt. Ħanġibu eżempju. Ma tistax tafta. Imma xiridu, Il-pajjiżi tistax xiridu, issa l-World ħafna Cup tintrabaħ minn min ridu. Ridu huma. huma. Issa di Flus, storja li għandna demorru wara fejn on the ridu background. huma. Eżatt. Ekku. Issa ħalli Rridu noqdu attenti biex nagħlqu b'mod Eżatt. politiku dall-argument. L-politiċi tagħna ma jkunu fil-but ta' ħadd. Eżatt. Issa Ma tinsiex doqgħodu attenti. Għalhekk. wassa l-argument politiku. Tant il-Kostituzzjoni tagħna u l-fundaturi tal-Kostituzzjoni tagħna li ftit minnhom għadhom ħajjin u ftit ieħor ħallewna. Imma daħlu anka il-klawsola tan-neutralità biex dejjem aħna nkunu pajjiż ħielsa. L-indipendenza nsaħħuha, pajjiż ħieles u l-politiku tagħna huwa sovran u ma jindaħallu ħadd laqqas kważi riduna dejjem inkunu neutrali. Sawa l-lum il-neutrali ta' qegħdin nippruvaw naraw kif imbexkluha. Bil-kelma Sawa, biss teżisti. imma l-bqija qegħdin imbijawha. Hawnhekk irridu nifhmu ġifieri l-Kostituzzjoni tagħna qed nuża l-argument tan-neutralità biex nifhmu il-fundaturi tagħna politiċi, right, fl-aħħar tal-aħħar Kostituzzjoni tagħna. Kemm riedu qablu bejniethom l-establishment politiku ta' dakinhar, qabel bejniethom ġifier il-Partit Nazzjonista u l-Partit Laburista li l-pajjiżna għandu jkun sovran. Illum għadna jimpurtana li nkunu sovrani. Issa mbagħad f'Ewropa bħal din, f'dinja globalizzata bħal din, ikun hemm min joqgħod jgħajjar għax issa għandna politiċi lemini. Did-dinja qed toħloqhom dawn il-politiċi lemini, did-dinja qed toħloq din id-diskursata, din l-Ewropa qed toħloq din id-diskursata fejn nispiċċaw aħna biex inħarsu s-sovranità ta' pajjiżna, nikkritikaw lill-Ewropa li qed tipprova tagħmel lilha nfisha tiċċentralizza u sovrana fuq il-pajjiżi li huma suppost membri tagħha. Jiġifieri dik l-Ewropa li bdiet biex tħares il-paċi, illum hija Ewropa li kapaċi tidħol fi gwerra. Hemm diskussjoni dan l-Ewropa ka fuq da triti biex ngħidu kollox, jiġifieri. Imma għandek membri parlamentari. Xi membri parlamentari li qegħdin jgħidu lill-Ewropa, oh, you're going far, qed tagħmel iż-żejjed. Bħalma kieku kelli nkun hemm jien inkun qed ngħidilhom qed tagħmel iż-żejjed. Għandek l-oħrajn li huma sottomessi. Sawa l-partit tal-PPE u l-Partit Soċjalista, dawk huma l-partiti kbar li jissottomettu lilhom infushom għax jagħmlu l-Unjoni Ewropea dik li rekomandazzjoni. Mela, ħalli tala dal-video ħalli jaraw in-nies anki il-biżat li aħna qed nitkellmu fuqhom ħajdu hekk minn fejn ġejjin ukoll. Issa forsi ħajdu li intant il-dan l-ex-President tal-Brażil ħaġġib, imma dan fis-sena 2022 ħanna nrikom x'qal.
Mas o Brasil não entra nessa. O Brasil é autônomo. O Brasil autônomo não entra nessa. Pode esquecer. Já falei com relações exteriores, tá? Essa proposta, se for para frente, não vai ser com o Brasil. Até porque eu fui o único chefe de Estado do mundo que não aderiu àquelas questões do lockdown. O único. Ele falava que tinha cuidado dos mais idosos e o pessoal com comorbidade. E hoje os estudos fora do Brasil, em especial, mostram que estava certo. E olha só, qual estado que vai fechar no Brasil? São Paulo. São Paulo. Qual estado que morreu mais gente por 100 mil habitantes? São Paulo. É sinal que eu estava certo. Mela issa tħanna. Li qed jgħid Svezja u Switzerland. li qed jgħid l-ex-President Brażiljan illi da ma jridx mhux ħajfirma da trattat ta' sarajt qabel ma ġie diskuss l-aħħar assembleja. Mhux President. Issa qed ngħid ex-President. Ġifieri da mhux ħajfirma trattat ġa għalta l-istruzzjonijiet biex da trita ma jiġix iffirmat. U għalhekk naħseb imbagħad ir-Royal Times ħarġet għax fl-istess minnijiet li tkellem l-ex-President fuq dawk il-punti. Ġifieri dawn għalhekk Emila għaddejja l-istorja u aħna propju naħseb qegħdin naqxellu qed nitħattuha ma dawn qegħdin quddiem. Issa għandi video ieħor hawnhekk ġej mill-Great Britain News u ħanejdu hekk xi ħadd li dottoressa Lindsay kej Lindsay xi ħaġa milli din ħadġi mistoqsija propju minn da ġurnalist Neil Oliver. Tajb ħantallawh. Kamera Lamberto f'jożba. Kamera Lamberto, sorry. Law. Kamera tu. All right. Now, what are the implications of proposed amendments to the World Health Organization Pandemic Preparedness Treaty, and what, if anything, does it mean for us here in Britain? My first guest this evening is Dr. Kat Linley, joining us all the way from the United States of America. Are you there, Kat? Ah, there you are. I'm here. Kat, first of all, tell me about the team of which you were a part and the meetings in the EU Parliament, what you were doing there. So we were in Brussels on Wednesday at the invitation of MEP from Croatia, Mislav Kolakušić, Ivan Sinčić, Christine Anderson from Germany, Francesca Donato from Italy, and MEP from Romania, Mr. Terry. And they invited us to present on what's happening, and I gave testimony about the WHO pandemic treaty and the IHR amendments. What concerns specifically were you raising about this much vaunted amendment to the treaty? So I hope that everyone really listens and hears what you're saying, because freedom is our birthright. Now, if WHO pandemic treaty or the IHR amendments pass next May, that won't be the case for most of us. So far, in these past 3 years, WHO would give recommendations on what happens if there is an outbreak, a pandemic, or something. If this is passed, it will not be recommendations anymore. It's going to be mandatory obligations. And WHO Director General, they will have power to actually proclaim whether the country needs to close the borders, what type of medications, tests, future vaccines we can use. They will also require all our member states to give up to 5% of their health budget to the WHO, because they need that money to actually kind of administer this new bureaucracy that they're trying to create. The bottom line from our standpoint, the way the United States is looking at it, is we feel that the nations will lose sovereignty, at least will lose rights on how they can implement any strategies, whether there is a new pandemic or not. Everything will be done, dictated by WHO. On a day like today in Britain, the coronation, sovereignty, I would contend, should be uppermost in people's thinking. Do you get the impression, and would it be true to say that these amendments have teeth? It's all very well the WHO making a commandment from on high, but do they have the teeth to make, say, Britain
go along with what's being ordered? I really think that your MPs need to start looking into this because the IHR, the International Health Regulations, they are part of an international law that our countries have already adopted. So these amendments, if they're passed, we do feel that there is danger that they could be implemented, but because our leader can just sign them, or it would be the head of HHS, which is Health and Human Services for us. The other instrument is pandemic treaty. Pandemic treaty needs to be ratified in Senate in the United States by 2/3 of the vote. But there is some contention that actually can also bypass the Senate. So I think it's important that every country looks into how these things are going to be implemented, because I do think that there are backdoors. There is probably already legislation in place that it will be implemented. Kat, bear with me while I bring in my panelists here in the studio, to a lawyer. Andrew, how do you react to what Dr. Lindley is saying there? Well, I've read the report, and I think it's the treaty, and I've read various diatribes on it. And basically they're saying it's a voluntary treaty, which is in draft form. There are a number of things it says about not interfering with sovereignty. In fact, the very first line of it reaffirms the principle of sovereignty of state parties in addressing public health matters. I mean, that's what it says there. And dealing with the other points, and there is nowhere in there which talks about lockdowns, closures, contact tracing, or online speech, and so on and so forth. As I say, so looking at a 32-page document, I think we need to say, well, what does it actually say, rather than what we think it might say? Kat, you're listening to that. That sounds as though we don't have anything to worry about, because sovereignty will always be key. And this is the cleft stick I find myself in as a reasonable person paying attention. Are we about to lose sovereignty or not? So I appreciate his response, but I would say that we actually need to be very careful. There is a difference between pandemic treaty and the international health regulation amendments. In the amendments themselves, there are several provisions that need to be very concerning. They actually remove the whole line about human rights and start talking about equity. They talk about creating a censorship campaign on misinformation, disinformation, as I call it, WHO version of Ministry of Truth. They talk about using different regulations and things to approve the new products. And they definitely talk about that they can decide what type of measures are implemented if we have another pandemic. Also, the Director General can go into a region if there is a perceived health emergency, look at it, declare a pandemic, and then definitely close border closures and lockdowns. So I respectfully disagree. I appreciate his comments, but even let's say that I'm a little bit too cautious and a little bit too worried, I think we learned these past 3 years that it's better to be on guard and look into this. As I like to say, better be safe than sorry. Absolutely. Dr. Kat Lindley, thank you so much for your time this evening. I have simply run out of time. Such an important topic. Mela, kif rajna, id-diskussjoni anke fuq livell Ewropew dik kienet waħda mill-kellima minn New York, sorry, mill-Amerika, USA, u ħanaddi għalik, ħanaddi ndur il-mejda. Nibda minnek, Alexander, x'għandek xi tgħid fuq dak li smajna. L-ewwel nett dil-marra semmit eżatti kelma b'kelma x'għadna llum fuq dil-mejda. 100%, ġifieri aħna qegħdin li nista' ngħid badna s-suġġett sew u nafu eżatti il-problemi li jista' jkollna u l-implikazzjonijiet li l-pajjiżi jista' jkollna. U kif qalet sew, iridu nagħmlu ċert li naqbduha sew u mhux nħallu il-Ministru tas-Saħħa jaċċetta l-amendi mingħajr diskussjoni. Din hi l-problema li hemm. Li qal dak l-avukat sfortunatament għamel kontroversja għas-semma mhux l-amendi qabad semma fuq is-CA+. U CA+ huwa suġġett il-pandemic treaty, dak huwa suġġett kompletament differenti, ma nixtieqx nitkellem fuq allum għax għandna ħafna fil-futur għandna ċans fuq nistgħu niżvolġu fuqha biex ma nfixklux in-nies li qed isegwuna. Dottor Agonesi. Jiena xtaqt inżid li fil-fatt huma relatati fis-sens li da jisek għandek kważi enabling law il-liġi taddim il-Parlament illi tagħti
il-poter lill-Ministru jgħaddi avviżi legali. Ġifieri it-tnejn wieħed huwa l-empowering u l-ieħor iktar biex timplementa id-dettalji. U hawnhekk għandek l-istess xenarju. Għax inti għandek l-enabling law illi għandek il-poter mit-trattat illi d-direttur ġenerali jiddikjara pandemija u minn hemm ħatitlaq. Malli inti tiddikjara pandemija, inti bdejt lista sħiħa tal-affarijiet kollha, l-proċedura kollha illi imbagħad il-International Health Regulations tibda timplementhom. Jiġifieri ħadd iddependi minn meta inti tiddikjara pandemija. U fil-fatt x'intara dak it-trattat hemm emendi minn pajjiżi fejn iridu jemendaw id-definizzjoni ta' pandemija. Għax dik importantissima. Jekk inti għalik biex tiddikjara pandemija għandek a wide possibility biex inti tiddikjara x'inhi skont id-definizzjoni, ma taqbad tiddikjara. Mbagħad jiġu in-vigore ir-regulations, għalhekk huma konnessi. Imma xtaqt nagħlaq jiena fuq l-aħħar punti illi ma ninsewx illi anke qabel l-istraġi tad-demokrazija li tissejjaħ COVID-19, l-Unjoni Ewropea diġà riedet għax inna naraw dokumenti minn għalija minn 2015-16 illi riedu jgħaddu health passport għall-Ewropej kollha qabel il-COVID-19. U mbagħad rajna x'ġara bil-COVID-19 u ħafna ħmerijiet bil-mutetti bil-health pass u minn ma ġiex vaċċinat ma setax jivvjaġġa, eċetera, eċetera. Mela, għalija health passport huwa anatema. Never again. X'jiġifieri taqbad u tagħmel health passport? Għax jekk jiena niddeċidi illi ma rridx nittaqqab bil-vaċċini, jiena għandi id-dritt illi nażel ir-rimedji tiegħi u jew il-preventions tiegħi. Inti min int bħala stat. Inti qiegħed hemm biex tisservi lili, mhux biex tiddetta lili. Dik hija d-differenza. Jiena rrid niddeċidi l-istess ħaġa mhux biex naqbdu suġġetti oħra ma bħala eżempji l-iskejjel jew id-Dipartiment ta' Edukazzjoni jiddettaw x'qegħdin jgħallmu l-itfal. X'jiġifieri jiddettaw. U l-ġenituri laqqas biss jistgħu jaraw. X'jiġifieri? Hemm ħafna eżempji li rridu naraw f'ħafna iktar programmi. Illi il-offol huwa dejjem l-istess. Għandek l-individwu illi qed jiddeċiedi kif qed jgħix ħajtu għax il-gvern qiegħed hemm biex jiservi il-poplu biex jiffaċilita is-soċjetà mhux jiddetta. Mela għalija health passports insihom. Tieni ħaġa lockdowns. Fejn hija? Min fejn tiġi il-kelma lockdown? Ma biss teżisti fil-letteratura tas-saħħa pubblika. Di ivvintawa għal COVID-19. Ivvintawa għal COVID-19. Xi fisser il-lockdown? Lockdown mhux kwarantina. Kwarantina jekk inti ma tiflaħx. Tiġi s-supretendent tas-saħħa tgħidlek mela dawn iċ-ċirkustanzi tittoqgħod id-dar biex ma toqgħodx ix-xerred. Dik hija kwarantina. Lockdown, le, nafu, istax kienet lockdown, jgħidlek non-essential shops jingħalqu. Inti ma tistax tmur ix-xogħol. Jekk taħdem minn dar. Tfal għalaq l-iskejjel. Human rights problems. Knejjes għalaq il-knejjes. Jekk inti tista' tagħmel distancing jiena nsejħilha unsocial distancing, mhux social distancing. Stajt tagħmilha faċilment ġo knisja għax knejjes huma kbar. Tista' tgħid misma' tlieta fuq kull banku, wieħed minn hawn fin-nofs. Le, talaqhom. Imma l-bassiż ippakjati kienu. Il-bassiż ippakjati kienu, imma inti talaq il-knejjes laqqas fi żmien il-gwerra. Ma kienu din jalqu l-knejjes. Biex ngħidu kollox dimma kienx. Għalija lockdown ma tagħmilha qatt. Never again lockdown.
U ma kienx U direttiva lockdown tal-ħudi. minn fej tiġi il-kelma. Hija kelma mill-ħabs. Eżatt. Mamma mia. Lockdown hija meta inti għandek suspett illi ħajkun hemm xi rowixta, xi problemi ġewwa l-ħabs li inti qed timmaneġġja. U torna lockdown, iġifieri, il-ħabsin ma joħorġux miċ-ċella tagħhom, ma jħorġux biex imorru toilet, ma jħorġux biex jiklu, jridu jiklu ġo ċella, ma jħorġux biex jieħdu arja, jew jieħdu eżerċizzju, jibqgħu ġo ċella, lockdown. Inti qed tipprova tgħid lin-nies u għandek wiċċek tost u vili illi toħroġ b'kelma tal-ħabsin isek qed tgħid lin-nies kollha tad-dinja saru ħabsin, lockdown, never again, lockdown. Degradenti. Never again. U għalhekk irridu noqogħdu attenti b'dawn l-international health regulations għax mhux talli ħajjerġgħu jagħmluhom, ħajjerġgħu jagħmluhom times 10. Mhux se nħalluhom U nagħlaq bir-raba waħda. Health passports never again. Lockdowns never again. Declaring a pandemic minnaħa tad-direttur ġenerali never again, anzi bidluha. U l-aħħar ħaġa asymptomatics. Ivvintawa di fil-kriżi demokratika tal-COVID. Asymptomatics. Xiġifieri? Inti marit, jew m'intix marit. Le, inti healthy da, inti għandek saħħa tbieħ is-saħħa. Imma jgħid ngħidlek illi inti carrier ta' qed tixxerret il-mar. Kif nista' nxerret il-marda? Jekk jien qed inħossni all-right. Ivvintawa, għaliex ivvintawa? Għax l-ewwel ivvintaw illi nies kienu morda mill-PCR fażul. X'dik il-problema? U mbagħad mill-PCR fażul. Pereżempju jiena ngħidlek skont il-PCR fażul. Inti marit, jiena qed inbih saħħa, mela asymptomatic. X'inkella ma jagħmilx sens. Anke jekk inti ikollok il-PCR u jsiblek fragment tal-virus li kien li ġismek diġà neħħieħ. U għaliex ivvintaw għal asymptomatic għax ridu jagħmlu lockdown. U il-liġi Maltija tgħidlek li inti tista' tagħlaq taħt kwarantina xi ħadd li huwa marit. Jekk inti tiddikjara emerġenza. Jekk inti m'intix marit, ma tistax. Allura biex jippruvaw jitlu mit-tieqa, għax inti asymptomatiku tista' xerret. Bil-ħaġġa marit. Li fil-fatt di diġà ġiet dikjarata fil-Qorti Kostituzzjonali ta' Portugal kienet illegali 100%. Min huwa asintomatiku ma tistax taqflu ġewwa. Biex ma nsemmux li hawn Malta kellna xi ħaġa li l-ħu kienet kontrarja, illi anki jekk inti għandek l-immunità naturali u inti għandek provi li għandek immunità, Malta ma kienx jtik il-Green Pass. Meta jħu kienet kontrija dik kunu ċari u tant. Ġifieri semmek l-istituzzjonijiet Maltin imxiew dal-każ il-Ministeru u xtaqt bil-ħaq, jekk nista' nagħlaq fuq punti oħra li naħseb huwa importanti ħafna suġġett tal-lum. Għax konna din nitkellmu fuq id-devolution of power u ċentraliżmu. Jekk tara l-Kostituzzjoni Amerikana tal-Istati Uniti u l-Kostituzzjoni Awstraljana, it-tnejn li huma il-poter biex inti tfassal il-politika tas-saħħa mhijiex fidejn il-gvern ċentrali. Huwa fidejn l-istati tal-Commonwealth jissejħu tal-Awstralja u l-istati tal-istati. Għalhekk ġewwa l-Istati Uniti kien hemm ċerti stati fejn qalu le maħniex ħanagħmlu lockdown. U stati oħra illi deċidew li jagħmlu lockdown għax dika kienet qed tittieħed at state level. U l-istess l-Awstralja rajt il-Kostituzzjoni, biss l-Awstralja x'għamlu. L-unika ħaġa illi l-Gvern ċentrali skont il-Kostituzzjoni għandha l-poter li tagħmel illi tiddikjara emerġenza pubblika. Imma il-lockdown measures as such qatt ma kellhom jittieħdu mill-Gvern ċentrali. Mentri jekk inti tara fejn sejrin bħala għall-inqas bħala Ewropa, jekk aħna waqqafna il-ħira li semmejna il-Health Emergency Preparedness and Response
Authority tal-Unjoni Ewropea, diħa tibda tiddeċidi, mela għaddijo illi Malta ħad tipprova tfassal il-policy tagħha, mela din ngħidu li stat wieħed ta' Awstralja tkun tista' u aħna bħala pajjiż sovran ma nkunux nistgħu ħajkonna inqas poter minn stat wieħed jew tal-Awstralja jew tal-Istati Uniti u nieqafhem. Edwin, ħanaddi għalik, imma ħanaddi għal-video l-aħħar, biex ħanbat tikkombinhom it-tnejn f'daqqa għax mill-aspett politiku wkoll. Mela. Issa da hawnhekk biex nkunu fair, ħantallaw dak li qed jgħid minna ħati jaw Tedros li huwa segretarju għaw il-President ġenerali tal-ħu. Mela. Li tabilħaq maħax il-vaċċin, għax meta saqsow. Meta saqsow. Ma għalli ma mbagħad wara ftit xhur mbagħad għalli imma aħna din. Però nifx niftehmu l-ħu kien qed tgħid ħafna affarijiet differenti mill-li bdew jagħmlu l-gvernijiet. Il-ħu kienet tipprova tippuxxa l-vaċċini. Il-mas li fit-tfal, biex nkunu ver, il-ħu qatt ma qalet illi kitmur ximkien waħdek tilbes il-mask, la għamet l-gvermati kien jgħidek tmur il-bahar tilbes il-mask. Ġifiri, l-gvernijiet kienu uktar ekstremi li kienu l-ħu. Ġifiri, ngħidu. Ekku. Ngħidu kollox. Huma responsabbli għad jendu. Għax aħna kien l-assurda. Deċiżjoni li ħadu ħażin. Issa, aħna ma konniex assurda f'pajjiżi oħra. U nagħmel ċar. U kien fejn ħafna tmur il-baħar kien hemm min mor jistat waħdu jtu qabel maskla. Li kan sur. Ridikola. Ħammorru għal dal-filmat. The year ahead offers several significant opportunities to make substantial progress on all the issues you have discussed over the past 9 days. In particular, the high-level meetings on universal health coverage, tuberculosis, and pandemic preparedness and response at this year's UN General Assembly are major opportunities to catalyze much-needed political commitment. Likewise, the continuing negotiations on the Pandemic Accord and amendments to the international health regulations are an unprecedented opportunity to learn from the mistakes of the COVID-19 pandemic and ensure they are not repeated. Your challenge as member states is to negotiate a strong accord for approval just 12 months from now. This accord is a generational opportunity that we must seize. We are the generation that lived through the COVID-19 pandemic. So we must be the generation that learns the lessons it taught us and makes the changes to keep future generations safer. In particular, we must work hard to counter the mis and disinformation about the accord that's circulating in many member states. We cannot mince words. The idea that this accord will cede authority to WHO is simply fake news. This is an accord by member states, for member states, and will be implemented in member states in accordance with their own laws. Allura, mela, biex nispjega daqsxejn, dak qed jitkellem fl-aħħar assembleja f'Mejju li għadda. Tajjeb, malek għalt 12 months from the date, mhix ġifieri minn issa. Ma semmix illi hu ħajkollu l-poter jiddikjara pandemija. Eżgu. Issa, li diġà kellu, imma qed jipprova jsaħħaħ. Eżatt. Edwin. Fidejk, Mike fidejk. Jiena nissellef il-kliem li qalu huwa stess. To learn the lessons, to learn through our mistakes. U naħseb illum il-ġurnata, we need to stand up u bħala pajjiż, bħala poplu, bħala nies f'dan il-pajjiż, Malta u Għawdex, we have to learn the lessons, rridu nitalmu il-lezzjonijiet. Jiena stajt kont dakinhar sottomess, beżan, l-ewwel darba li għext esperjenza bħal dik f'ħajti u baxxejt rasi u ħadd pjaċir li mbaxxi rasi u ħadd pjaċir nobdi dak li ħsibt li kien tajjeb. Imma llum għandna min qed jgħidilna
learn the lessons. Learn through our mistakes. Ejjew nitalmu l-lezzjonijiet. Ejjew naraw fejn żbaljajna. U hekk għandna nagħmlu. Għandna nitalmu fejn żbaljajna. U jiena meta nisma' lilkom bħala esperti u nisma' anke nies x'inhu jiġri minn barra minn Malta. Nisma' ħbarijiet ta' kif u anke tobba Maltin qegħdin jaraw Malta kemm forsi konna wieħed mill-iktar pajjiżi fejn kellna excessive debts. Li għadna ftit qegħdin nitkellmu dwarhom. U nibda naħseb u ngħid imma għaliex m'għandniex politiċi up to standard li jqumu jgħidu fil-Parlament Malti fuq issues ta' mwiet f'dan il-pajjiż. U għaliex m'għandniex min qed jitkellem u jgħid let's learn the lessons. Aħna għamilna kollox moralment aċċettabbli. Għax ma konniex nafu mod ieħor, imma llum kapaċi inħarsu lura u nagħmlu eżami, post-mortem. Fejn morna ħażin? X'kien tajjeb? Fejn kien assurd? Dakinhar forsi ma konniex kapaċi naraw l-assurdità li tagħlaq il-ħwienet li tajt il xi ħadd qed waħdu falqa jew fuq bejt jilbes il-maskla. Kif aħna stajna ħloqna l-imwiet ta' nies li setgħu ma mietux imma mietu? Min kien finalment responsabbli? Sewa, min ħad deċiżjonijiet? Għaliex kellna nagħlqu l-knejs? Dakinhar min għalina li konna qegħdin nagħmlu tajjeb. Illum qegħdin jidħlu d-dubji. Illum qegħdin nistaqsu l-mistoqsijiet. Imma fil-Parlament Malti, min sa jistaqsi il-mistoqsijiet? U allura nitgħallem minn dik it-tabiba li għadha kemm tkellmet u qalet lil dak li qalli lamma isma' ta' f'dawn m'hawnx miktub li sa jsir hekk, right. Ma qartlu kif għadna aħna. Aħjar taħseb fil-ħażin ħadd tajjeb ma jonqos hija l-proverbju Malti. Mandatory obligations, how are they going to be implemented? Kif sa nimplementaw? Lil-politiku Malti, min sa jagħmlu sensittiv u accountable. Sawa u responsibbli, accountable. Għalx sa jiġri lin-nies tagħna għad-dinjità u drittijiet fundamentali tan-nies tagħna għad-dinjità tal-persuna umana. Għalx jikkostitwixxi il-ġid komuni. Jew issa veru wasalna f'punt assurd li il-valuri veru warrabnihom biex moħħna biss fir-rebħ tal-voti akkosta kollox. Mela rridu li nżommu lill-politiċi responsabbli u naraw li bl-iskuża tal-globalizzazzjoni ħan irritornax għal il-Papa Franġisku ma nippermettux li nxejnu l-identità tar-reġjuni jista' jkun Malta bħala reġjun li żjed dgħajfa foqra u tagħmilhom l-iktar vulnerabbli u dipendenti. U jiena nieħu ħanajtek dan it-tip ta' messaġġ bħala proġett politiku u niddefendih, ma nistgħux nippermettu la fuq din ir-raġuni u laqqas fuq 1000 raġuni oħra li għad iridu nsegwu, jista' jkun l-ideoloġija tal-ġeneru li qed tiġi imbuttata fid-dinja kollha li aħna rridu naraw kif jekk ma tidħolx minn moħħna idefsu ilna minn widnejna. Dit tip ta' globalizzazzjoni rridu noqogħdu attenti għalija. It-tieni, rridu naraw li aħna ma nippermettux li nsiru pajjiż maħkuma. Aħna pajjiż sovran. Aħna differenti minn pajjiżi oħra għandna kostituzzjoni li anke tpoġġilna n-newtralità responsabilità politika fuqna. Jiġifieri ara x'tip ta' intendere, x'tip ta' kuxjenza soċjali għandha il-Kostituzzjoni tagħna. Qatt ma ddiet li minn moħħi 10 snin ilu, 15 sen ilu, 30 sena ilu, 5 snin ilu, imma llum li għandna dawn il-gwerer madwarna, illum li għandna din il-proposta tat-WHO, illum jien qed nifhimha.
raġel ta' 62 sena wara 25 sena fil-politika, is-sabiħ u l-kobor tan-neutralità. Illum l-esperjenza tagħmlek nies ta' fl-aħħar mill-aħħar, l-esperjenza tagħmlek nies, l-esperjenza tabbik bir-responsabilità, u allura rridu naraw problema oħra. Issa l-gazzetti tagħna għandna l-problema tal-fake news, però għandna l-problema tal-no news. No news. All right? Il-gazzetti tagħna li ma jitkellmu fuq xejn. Ma anke l-gazzetti għandhom fake news ukoll. Imma nibda ninduna. Silent news. Bil-fake news aħna ftaħna Reuters. bil-problema ta' dak il-fact check ta' Times. Ekku. U aħna naħseb jiena għamilniela pjaċir li Times, għadniela għandek raġun, ħan ispiċċa l-programm, ngħid li Times m'għandekx raġun, mhux ħanwaqqa l-kelma tiegħek Alexander. Le, anzi, jiena għadt li il-verità kollha trid ħandawwa tgħid. l-argument. Il-Times ġabet dik il-fact sheet biex tgħid li dawn żbaljati għax kif għedna tajjeb aħna fil-bidu ta' dan il-programm li żball qiegħed fuq it-time span li tat dak il-fact check, l-iskeda ta' żmien. U l-petizzjoni. Pero fuq xiex qed titkellem il-petizzjoni hija korretta. Mhix issa. Sawa? ċertu punti. Hemm ċertu punt ma ejjew noqogħdu attenti. Min kitiba kiteb nofs verità biex iqarraq il-verità. Kiteb nofs verità biex ikisser il-verità l-oħra li hija vera. Allura hemmhekk ġiet fake news. Filli għandna no news, m'għandniex aħbar. Filli l-unika aħbar li darba tissemma biex kisser il-biża tal-argument. Qegħdin nagħmlu aħna. Kollox ippjanat. U tinsi xedwin illi it-Times qed titħallas flejjes kbar mill-Ewropa U mill-ħu. biex torganizza l-fake news department tagħha. Din ġieri qed titħallas biex taparsi tagħmel fake news. U fake mek ta' inti, sorry, il-fact checking, sorry. Jekk tagħmel dipartiment ta' fact checking dak huwa dipartiment ta' ċensura. Għax il-liġi dejjem qalet illi kulħadd jista' jgħid li jrid anki jekk jgħid affarijiet ħmerijiet, tista' tgħid li trid, lef ma tistax timmala fama il xi ħadd. Inkella tista' taqbad u tgħid li trid. Ma bl-argument nista' miriħ mill-qed jgħid. Tista' tgħid li trid, tista' tgħid li trid. Dik li qed tagħmel forsi Times salli. Ġewwa Londra kien hemm Hyde Park Corner li ilu rimat is-snin illi xaħat jista' jitla' Hyde Park Corner u jgħid li jrid. U ħadd ma jwaqfu. Kollox trid toqgħod tgħid illi hemm iżwiemel fuq il-qamar qed li trid. Hyde Park Corner l-unika darba illi arrestaw il-xaħat. Tabib Ġermaniż fi żmien il-Covid meta tela fuq kaxxa biex jitkellem man-nies Hyde Park Corner beda jgħid illi kienu din iwerru in-nies għax il-Covid kienet tip ta' influenza, forsi kemm iktar ħarxa minn normal għal ċerti nies għax min kien ġufni jew min kien żgħir inqas u inqas anzi. Ġew il-pulizija arrestawh Hyde Park Corner, ġifieri iċ-ċensura hija fenomenali u il-fact checking hija skuża biex tiċċensura. U qegħdin jitħallsu flejjes kbar mill-Ewropa biex jagħmluha it-Times. U direttament tibda tiċċensura programmi bħal dawn ħanajdu hekk biex speċi toqgħodu statu każhom ħafna jew kellha isimgħu x'inhu ma jgħidu jew tisimgħu x'inhu ma jgħidu ħanajdu hekk. Għax hekk tibda toħodha direttament. Jiena quddiem dak kollu u nagħlaq b'dis sentenza Mario, quddiem dak kollu. Tħalt tal-programm naf xi ħaġa. Ħireġ minn dan il-programm naf iktar, tħalt tal-programm u preparajt għal dan il-programm b'responsabilità, imma ħireġ b'impenn iktar b'saħħtu. Bravo. Illa għaliex quddiem da kollu li rajna, quddiem l-esperjenza li qsamna bejnietna, aħna moralment obbligati, impenjati li jekk aħna nisktu, jekk aħna nżommu is-silenzju qudiem dan li nafu, jiena ngħid moralment anke qudiem Alla l-imbierek responsabbli ta' ħajja ta' poplu.
U jekk il-politiċi tagħna mhumiex serfa u responsabilta u jitkellmu, allura jridu nagħmlu l-kontijiet mal-verità f'xi ħin jew ieħor u naraw x'nistgħu nagħmlu. Issa ħaġa waħda, jalla li jkun hawn iktar programmi bħal dawn. Il-politiċi tagħna bħalissa qegħdin jiddeċidu li jitkellmu bid-delay action wara li jisimgħu x'inhu il-folla li qed idejjaqa skont is-surveys, etc. Jekk fuq is-surveys nibdew nisimgħu li qed iddejjaq lil-folla in-numru tal-barranin, nibdew nisimgħu il-gvern li se jieħu deċiżjonijiet fuq in-numru tal-barranin. Jekk fuq il-surveys nibdew nindonaw lil-dinissa ila ftit hekk, imma il-dwejjaq tal-poplu Malti huwa l-ambjent, nibdew nisimgħu il-gvern jitkellem fuq l-ambjent. Għax il-voti saru kollox. M'hemmx proattività fil-politika tagħna f'Malta, jiġifieri m'għandniex il-prinċipju jsegwi u skont il-prinċipju niddeċiedu u naħsbu. U allura hawn niġu obbligati li naraw kif b'dan il-programm u b'kull ħaġa oħra possibbli li nistgħu naħsbu fuqha, rridu nqajmu l-folla konxja ta' da kollu għax imbagħad il-politiċi jibdew jitkellmu. Grazzi tal-istedina għal parteċipazzjoni f'responsabilità bħal din. Mela, wasalna biex nagħlqu l-programm, qed ħafna naħseb inna dejjem mhux ħażin. Nirringrazzja lil Edwin Vassallo, il-Dr. Ragonesi u l-Aleksandr Dagata li ħankunu narġaw il-ġimgħa d-dieħla bir-raba episodju u ħajkonna mistednin differenti u nkomplu d-diskussjoni forsi twassal x'imkien u aħna nixtiequ għal twassal biex din tiġi diskussa finalment u naħseb li konna naqblu fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż u mill-hemmhekk imbagħad hekk hux tajba jew ħażina naraw dak li joħroġ u l-outcome tagħha. Grazzi. Inselmu. Grazzi.